tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu magħna. Jiddispjaċini li qegħdin ftit tard imma kellna daqsxejn problemi ta' parking dolodu. Imma issa solvuti u lesti biex nagħtu bidu għal din is-sessjoni fejn intom se tagħmlu l-għażla tagħkom għal skola għat-tifel tagħkom. Illum it-tlieta 11 ta' Mejju il-ħin bħalissa ma naħseb xi l-10 neqes 20, anzi kważi neqes kwart, u nistgħu nagħtu bidu mela għal din is-sessjoni. Kif intom tafu aħna l-sessjonijiet tagħna naqsmuhom fi 3 partijiet. L-ewwel nagħmlu talba ċkejkna mbagħad nagħmlu introduzzjoni u wara tibdew tagħmlu l-għażliet tagħkom. Dawk li qegħdin fuq quddiem diġà qed iċemplulhom minn ġewwa l-istudio sabiex jippreparaw l-għażla tagħhom u diġà lesti biex jagħtuna x'jażlu għat-tifel tagħhom. Infakkarkom li f'każ ta' emerġenza dejjem tistgħu iċċemplu fuq in-number 79990271. Nagħtu bidu mela għal din is-sessjoni fejn intom ħatażlu postijiet ta' dħul fl-ewwel sena primarja għas-subien. Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. Id-dolodu wkoll parti ħafna aħbarijiet li ma tantx huma sbieħ, pereżempju il-ġlied li hemm propju ġewwa Ġerusalemm bħalissa, anke ħabib tagħna li s-soltu jkun magħna hawnhekk propju fl-istudju, smajna li jinsab l-isptar. Għalhekk nixtiequ niftakru nitolbu kemm għal paċi ġewwa l-Palestina u kull fejn hemm il-ġlied, u anka għal dan iż-żagħżugħ u nixtiequ wkoll nitolbu wkoll għalikom il-ġenituri u għat-tfal tagħkom li intom ħatażlulhom skola u għall-edukaturi tagħhom li qed jiltaqgħu magħhom sabiex jgħinuhom jikbru u jiżviluppaw fil-personalità kollha tagħhom. Nitolbu l-Sitna Marija biex tkun magħna lkoll biex bħalma kienet viċin ta' Ġesu matul ħajtu kollu tkun ukoll viċin tagħna lkoll. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ġesu, Ġuseppi, Marija itolbu għalina. Fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. Minna u ftit ieħor taraw fuq l-iskrin fuq in-naħa tax-xelluku tal-lemin taraw il-lista tal-ismijiet tal-applikanti u fuq in-naħa l-oħra ekku r-reġija ġiġa tellathom qed taraw ukoll l-ismijiet tal-iskejjel u ma' ġenb l-iskejjel kemm għandna postijiet disponibbli f'kull skola. Hekk kif tibdew tagħżlu skola, tifel, dak in-numru li hemm ma' ġenb kull skola jibda jonqos u hekk intom tistgħu issegwu il-proċess fid-dettall u anke tkunu tafu x'baqa' dejjem postijiet. Aħna m'għandniex ħafna xi ngħidu llum, il-bieraħ iltqajna nixtieq nirringrazzjakom, il-bieraħ konna mal-200 ruħ fil-laqgħa li għamilna online, nirringrazzjakom tal-parteċipazzjoni tagħkom. Kif intom tafu l-dolodu għandna 216 l-applikant li ħajamlu l-għażla tagħhom u għandna postijiet għal kull wieħed u waħda għal kull wieħed minnhom il-koll. Għalhekk m'għandi xejn nagħmel iktar li hekk għandna xi ħadd fuq il-linja. Fl-ewwel post għandna lil Xalen Galja, nittama li l-mamma tiegħu qiegħda fuq il-linja sabiex tgħidilna li ma skola se tagħżel. Naħseb għandna xi diffikultà għadha ma daħlitx il-linja. Hawnhi, yes, Sinjura Galja. L-għodwa tajba. Hello. Hello, hi, good morning. Good morning, Signora, good morning. X'tażel għal Xalen? Is-seminarju jekk jogħġbok. Is-seminarju, grazzi ta' Signora u nawguralek. Nirringrazzjakom ħafna, grazzi. Grazzi. Mela dik hija l-ewwel għażla ta' Signora Galja hija s-seminarju għat-tifel tagħha Xalen. Tajjeb ngħaddu għat-tieni post li yes, mis-Signora White l-għodwa tajba. Hello? Signora White, naħseb tlifna l-linja minn ix-ċert? Le, jiena nisimak. Tajjeb, Signora. Tajjeb. X'tażel għal Jacob? Għal Jacob għandu s-seminarju. Is-seminarju, grazzi ta' Signora, grazzi ħafna napprezza. Grazzi. Lilkom ukoll, grazzi.
Hekk għandna t-tieni għażla wkoll u issa ngħaddu għat-tielet tifel li huwa fit-tielet post għandna lil Oliver Sever li tinċemplu l-mama tiegħu sabiex hija wkoll tagħtina l-għażla tagħha. Nfakkarkom li magħna hawnhekk fl-istudio għandna nutar din id-darba flok lil-nutar Robert Aquilina għandna lil-nutar Mary Greg Paċ li qiegħda ma' ġenbi sabiex qiegħda tisma' f'dak li intom l-għażliet tagħkom ukoll u tirreġistra bħalma qed nirreġistra jiena l-għażliet tagħkom u mbagħad anke terġa' tiċċekkja dak li inkun ktibt jiena u sewa sabiex ikonna rekord iċ-ċertifikat minnha wkoll. Nirringrazzja wkoll il-kollegi li għandi miegħi hawnhekk li qegħdin jgħinuna kemm fl-istudio u kemm hawnhekk fuq il-palk sabiex nagħmlu l-għażliet. Qed nistennew bħalissa lil ġenituri ta' Oliver Sever, ma nafx hekk mhix fuq il-linja. Milli jidher għandna xi diffikultà biex ikunu fuq il-linja. Għalhekk nintroduċikom ukoll ma' l-istaff liħor li għandna hawnhekk għandna l-Miss Josette Hammenborn li taħdem fl-uffiċċju għat-dħul fl-iskejjel tal-kni. Yes, is-Sinjura Sever, l-għodwa tajba. X'tagħżel għal-Oliver, Sinjura? Is-seminarju, thank you, Sinjura. Thank you. Thank you, Baba. Ekku għanna t-tielet għazla u s-sedin inċemplu l-mama ta' Ethan Merċija. Tajjeb, tinċemplu la propju bħalissa sabiex hija tingħaqad magħna u tgħidilna x'inhi l-għażla tagħhom għal Ethan. Kont ngħidilkom introduċikom mal-istaff li għandna hawnhekk għandna l-Miss Josette Hammenborn li qed tirreġistra aħna hawnhekk qed ninniżluhom hekk kif waħdet wara l-ieħor imbagħad tiktibhom skola u hekk inżommu rekord li jaqbel ukoll ma' dak li għandkom fuq l-screens tagħkom sabiex inżommu rekord ta' kemm liema tfal daħlu f'kull skola. Is-Sinjura Merċija l-għodwa tajba. Mela, x'tagħżel għal Ethan, Sinjura? St. Benil, tajjeb Sinjura, grazzi grazzi u awguri. Grazzi. Mela għandna St. Benil. Yes, għanna Sinjura Borġ, il-mama ta' Matteo, l-għodwa tajba. Hello, Sinjura Borġ. Il-seminarju, grazzi Sinjura, u auguri. Grazzi, il-seminarju. Mela, għanna l-għazla ta' seminarju. Fil-fatt wieħed min-nies li qed jgħinna magħna dolodu li qed iċemplilkom ukoll huwa proprju r-rettur mhux ir-rettur is-sur mas ta' seminarju Father Mark Ellul. Tajjeb nirringrazzjawh li kull darba jingħaqad magħna. Sinjura Cortis, l-għodwa tajba. X'tagħżel għal żekk, Sinjura? Della Salle College, grazzi Sinjura, grazzi u auguri, grazzi. Mela Sinjura għażlet Della Salle College għal tifel tagħha Zach Cortis u issa ngħaddu għal seba' għażla li hija ta' Leon Borġ qed inċemplu lill-mama tiegħu sabiex tgħidilna x'inhi l-għażla tagħhom għal Leon. Kont nkompli nintroduċikom mal-istaff tagħna. Yes, is-Sinjura Borġ l-għodwa tajba. St. Paul's Missionary College. Grazzi, Sinjura. Grazzi, St. Paul's Missionary College. Melek għanna għażla oħra u ngħaddu issa għat-tmien għażla li hija ta' Sinjura Brownrigg għal tifel tagħhom Jan. Nċemplula bħalissa sabiex tgħidilna x'inhi. Yes, l-għodwa tajba. Għal-Jan, x'tagħżel, Sinjura? St. Francisco Spiqua, grazzi, Sinjura. Grazzi, thank you. Ekku, dik kienet it-tmien għażla u jiena hekk imlejt l-ewwel paġna. Għandna diversi paġni, għandna 17 il-paġna x'nimlew għax għandna korsa twila. U issa nċemplu lill-Sinjura Karwana, l-mama ta' Yes, l-għodwa tajba. Hello. Hello, good morning. Good morning. Hello. Il-seminarju, grazzi Sinjura. Auguri. Good day, thank you. Bye-bye.
Mela, issa din inċemplu l-10 applikant li għanna skont il-riżultat tal-polza l-mama ta' Luke Xkembri sabiex tajdinna l-għazla tagħhom għal Luke. Yes, hello, signora. Bonġu. Xtażel għal Luke? SPMC Sant'Agata. All right, signora, grazzi u auguri. Grazzi. Għanna St. Paul's Missionary College. SPMC, għal-qasirek kot nikteb SPMC. U issa tinċemplu yes, il-Signora Kolleja, l-Mama ta' Romain, yes, il-seminarju. Grazzi, Signora, grazzi grazzi. Nishtiq nirringrazzjakom ta' disponibilità ta'kom hekk li qed tirrispondu t-telefon mill-ewwel u nkunu nistgħu immexxu mingħajr ma jkollna ħafna telf ta' ħin u l-koll għalhekk il-proċess jitħaffef u kemm intom li dawk li qed jistennew ma naqsulhom mit-terturi mill-paċenzja li wieħed irid ikollu li qgħod jistenna u anke aħna nħaffu fix-xogħol li qegħdin nagħmlu. Bħalissa din inċemplu lill-mamma ta' Jean Vjakava tajjeb sabiex hija tgħidilna wkoll l-għażla tagħha. Ftit ilu kellna l-għażla ta' St. Paul's Missionary College, dolodu kont qed nisma' il-BBC u fakkar u l-BBC dolodu kien jirrapporta daqsxejn fuq is-sitwazzjoni tal-pandemija ġewwa il-Pakistan li tfakkarni ħafna fil-ħbib tiegħi tal-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl li qegħdin jaħdmu hemmhekk fosthom Father Gerald Bonello li għal 20 ta' snin kien imexxi propju dan il-kulleġġ St. Paul's Missionary College. Insellmulhom minn hawnhekk u nawgurawlhom ħafna saħħa u paċenzja u enerġija anke f'dawn is-sitwazzjonijiet diffiċli. Naħseb qegħdin f'sitwazzjoni iktar diffiċli minn tagħna. Bħalissa din inċemplu lill-mama ta' Jean Vjakava sabiex hija tgħidilna l-għażla tagħha. Inkompli nintroduċikom mal-personaġġi li għandna hawnhekk wara li l-listi jinkitbu fuq il-lista tal-iskola, mbagħad indaħluhom fuq id-database li għandna tat-dħul sewwa għaliex kif intom tafu aħna sada nippubblikaw il-lista bir-riżultati bl-għażliet li intom qegħdin tagħmlu propju bħalissa. Għalhekk indaħluhom fil-computer, fil-database u yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu. Is-seminarju għalġan, all right, grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela s-Sinjura għazlet is-seminarju għalġan Vjakava. U sabiex tagħmel dan ix-xogħol naħseb għandna l-Amelia llum jew min għandna għall-Amelia għandna s-Sinjura Amelia Kalleja. Yes, Signora De Giorgio. No choice. Grazie, Signora. Grazie. Signora De Giorgio mażlet l-ebda skola. U issa għanna l-tinċemplu l-14 l-applikant li huma ta' Vella Kritjen għal tifel tagħhom għal Adam. Mela kif kont ngħidilkom illum għandna magħna Sinjura Amelia Kalle. Mr. Kritjen, good morning. Is-seminarju, grazie sir, grazie auguri, grazie seminarju. U issa din nsejħu nċemplu lill-mama ta' Ben Sebastian Xkembri. Mela kont ngħidilkom li aħna għandna database u ndaħlu fiha dawn l-għażliet tagħkom. Minna wkoll mbagħad inkunu faċilment nistgħu nibatulkom l-email li wednikom sabiex tkompli l-proċess tar-reġistrazzjoni. Is-Sinjura Xkembri l-għodwa tajba. Bonġu, xtażel għal Ben Sebastian, Sinjura? Is-seminarju, grazzi ta' Sinjura u auguri. Grazzi, is-seminarju.
Mela, kif kont ngħidilkom minn fuq din id-database aħna mbagħad inkunu nistgħu faċilment nikbulkom li l-odwa tajba, Sinjura Kassar. Is-seminarju wkoll, grazzi Sinjura u awguri, grazzi. Mela dik għandna għażla oħra hemmhekk għal Luka Kassar jien imlejt paġna oħra. Tajjeb u ngħaddu allura għat-tielet paġna. Issa għadin nsejħu l-minu fi 17 il-post l-Sinjura Mikallef, il-mama ta' Mike Mikallef. L-għodwa tajba, Sinjura? Hello? Hello, hello. Xtażel għal Mike, Sinjura? Della Sal, grazzi ta' Sinjura u auguri. Grazzi, grazzi, auguri. Mela Sinjura għazlet l-iskur kulleġġ ta' Della Sal għat-tifel tagħha Mike Mikallef. Signora Zarafa, l-odwa tajba. Hello. Hello, hello. Xtażel għalla għajaz Della Sal. Grazzi ta' Signora. Grazzi auguri. Ekku Signora għazlet ukoll Della Sal għat-tifel tagħha għajaz. U s-sena d-duwa 19 l-applikant li huwa Zak Mansueto. Signora Mansueto, l-odwa tajba. Bonġu. Is-seminarju, grazzi Signora u auguri. Grazzi, grazzi. Is-seminarju għal Zak Mansueto. U issa din inċemplu l-mama ta' Craig Oliver Grek, dak li għad fl-20 post. Nfakkarkom li hemm ftit ta' delay bejn dak li tkunu għadin taraw, yes, l-odwa tajba, Signora Grek. Bodna, xtażel għal Craig Oliver. Il-seminarju, grazzi, Signora. Grazzi, grazzi. Ekku seminarju għal Craig Oliver Grek. U issa nipru l-odwa tajba, Signora Farrugia. Hello. Hello, xtażel għal Lukas? Iva? Iva? Della Sal, grazzi Signora auguri. Grazzi, grazzi. Yes, Signora Grek, l-odwa tajba? Hello? Bonġu, Signora, bonġu. Xtażel għal Kaj? Della Sal, grazzi Signora auguri. Grazie, grazie. Bye. Kanna zloħra u sena għad 23 applikant li huwa Beppe Kuxkiri qed inċemplu lill-mamma tiegħu propju bħalissa. Kont qed ngħidilkom li issa tirċievu din l-email fejn tikkonfermaw l-għażla li intom qegħdin tagħmlu dolodu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, xtażel għal Beppe, Signora? St. Paul's Missionary College. Grazzi, Signora, auguri. Thank you. Yes, l-odwa tajba, Signora? Hello? Bonġu, bonġu. Xtażel għal Benjamin, Signora? Il-seminarju, grazzi ta' Signora, grazzi, grazzi. Il-seminarju, hekk għandna l-oħra u spiċċajna wkoll paġna oħra. Din hija t-tielet paġna u dik kien l-24 applikazzjoni. Ngħaddu għal paġna 4 u qed insejħu lill-mama ta' Elias Kutajjar. Tajjeb, sabiex tagħtina wkoll l-għażla tagħhom. Kontit ngħidilkom b'din l-email li tom ġa semmejnielkom fejn tikkonfermaw l-għażla tagħkom. Yes, Signora Kutajjar. Good Is-seminarju għal Elias. Grazzi, Signora. Grazzi. Grazzi, babaj. Is-seminarju għal Elias. U tinċemplu issa l-mamma ta' Noah Harvey li għed fis-26 post. Tkunu yes, Signora Harvey, l-għodwa tajba. Is-seminarju, grazzi, Signora. Grazzi, grazzi. Mela,
għal qed inċemplu l-mama ta' Thomas Borch sabiex tgħidilna l-għażla tagħhom. Mela f'din l-email ukoll ikolkom allura link fejn intom kemm tafsu fuqha u tkun tistgħu tikkonfermaw l-għażla tagħkom, tagħmlu l-ħlas permezz ta' Visa Card jew Mastercard tar-reġistrazzjoni. Yes, Signora Borch, l-għodwa tajba. Yes. St. Paul's Missionary College. Grazie signora, grazie l-għodwa tajba. Grazie. U issa din inċemplu l-mama ta' Sebastian Johnson li hija 28 applikazzjoni li għandna dolodu. Mela, l-għodwa tajba, signora? Hello, all right. Għal Sebastian? St. Ben Stella Maris College. Grazzi, signora, auguri. Grazzi. St. Benil, dal Sebastian Johnson. U issa l-għodwa tajba, signora Fenek. Good morning. Xtażel għal Mattias Della Sal. Grazzi ta' signora, grazzi u auguri, ġurnata tajba. Ekk għanna għaz l-oħra u għaddu issa għat 30 post għanna l-Aiden Karwana tinċemplu l-mama tijaw bħalissa. Aħna u koll nistidnukom u koll tapprovaw u taċċettaw ittra ta' kollaborazzjoni, dikjerazzjoni ta' kollaborazzjoni mal-iskola. Tajjeb, u għak semma l-biraħ ħafna u koll mill-kapijiet kemm importanti l-parteċipazzjoni ta'kom fil-proċess tal-edukazzjoni ta' tfal ta'kom. Tagħmel differenza ħafna min isegwi lill-ulidu fl-edukazzjoni tiegħu jara x'inhu jiġri l-iskola u dana kollu. U għalhekk aħna nħeġġukom ħafna li mhux biss tiffirmaw il-dikjarazzjoni imma li verament tieħdu sehem fil-ħajja tal-iskola li tagħti ħafna u ħafna tagħmel differenza kbira u tagħti ħafna frott fl-edukazzjoni tat tfal tagħkom stess. Bħalissa din inċemplu lil Aiden Karwana u mela ġifieri tkunu nitolbukom anke tapprovaw dina dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni u għal min jixtieq mhux għal kulħadd speċjalment għal dawn li qegħdin quddiem għandhom l-għażla li jixtiequ kollha fost l-iskejjel li għandna, forsi skola waħda li ma mhijiex f'dan il-grupp għaliex ma tiftaħx fl-ewwel sena primarja ma tiftaħ fit-tieni sena kindergarten u għawet nalludi għal l-iskola ta' San Luigi. Forsi xi ħadd ikun jixtieq allura jista' jitpoġġa fuq il-waiting list minn daw ta' quddiem għax il-bqija għandhom l-għażliet kollha tal-iskejjel li jiftħu fl-ewwel sena primarja. Mela tkunu tistgħu tapplikaw ukoll, speċjalment dawk li qed iridu jiġu iktar il-qudiem biex toqgħodu fuq il-waiting list. U kif għadna l-bieraħ tistgħu tinkitbu u tapplikaw għal waiting list, tistgħu tagħmlu no choice ma tinkitbu fl-ebda skola u tagħmlu waiting list, tistgħu anke minn qiegħed ġiġa skola tal-Knisja jista' jibqa' fiha u xorta tinkitbu fil-waiting list. Mhux se neħdulkom il-postijiet li intom diġà għażiltu jew ħadd għażlu llum tajjeb. Din il-lista nimxu magħha li gwidana huma il-kriterji ta' dħul kif spjegajna l-bieraħ ukoll, jiġifieri l-iktar li konna l-kriterji ta' dħul l-iktar li jolqot huma forsi tal-impjegati jew tal-aħwa li huma mhumiex f'din il-polza, ma jiġu fuq quddiem għax dawk kriterji minn tal-ewwel kriterju, u mbagħad nimxu skont ir-riżultat ta' din il-polza. Tajjeb dejjem insejħu lil min imissu. Bħalissa qegħdin inċemplu lil mama ta' Aiden Karwana in-numru 30. Mela, dina intom mela tapplikaw biex tkunu fuq il-lista tal-waiting list, ftit ġimgħat oħra l-qudiem nippubblikaw ukoll din il-lista tal-waiting list kont l-għażliet ta' dawk li jkunu xtaqgħu joqogħdu fiha tajjeb jidhru l-ismijiet ta' tfal u l-ismijiet ta' l-iskejjel li tkunu intom għażiltu biex toqgħodu fuq il-waiting list tagħhom. Għandkom massimu. Yes, l-għodwa tajba. Hello. Bonġu ser, bonġu l-għodwa tajba ta' grazzi tal-li naqat magħna. Għal-Aiden x'inhi l-għażla tagħkom?
Della Sal. All right, grazzi Sertan, grazzi, auguri. Grazzi, grazzi. Mela. Sur Karwana għazel Della Sal College għal tifel tagħhom Aidin Karwana. Issa din inċemplu l-mama ta' il-Sinjura Xerri, l-għodwa tajba. Mela għal Zak, Sinjura. Il-seminarju, grazzi Sinjura, grazzi. Il-seminarju. U mela issa wara dik l-għażla tinċemplu lill-mama ta' Daniel Borch Oliver sabiex tgħidilna wkoll l-għażla tagħhom ta'. Yes, is-Sinjura l-għodwa Bonġu, morning. St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, l-għodwa tajba, grazzi, grazzi, grazzi. Mela St. Paul's Missionary College għal Daniel Borch Oliver. U għekkim lejna paġna oħra, r-raba paġna, u naddu sa għat 33 applikazzjoni. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, yes, l-għazlati. No choice, grazzi ta' Sinjura, grazzi, grazzi. No choice. Mela, issa din yes, l-għodwa tajba għal hello, hello, bonġu, Sinjura. Għal no għax tażel, Sinjura? SPMC, St. Paul's Missionary College, grazzi Sinjura, auguri, grazzi, grazzi. Ekku għanna għazloħra unaddu għal-35 applikazzjoni jitinċemplu l-mama ta' Benjamin Bonello ta' dal-waqt kummana u koll. Mela konna najdu bil-proċess, bil-pass li jmiss f'dan il-proċess twil għax huwa daqsxejn. Yes, l-għodwa tajba. Il-seminarju, grazzi Sinjura auguri. Il-seminarju, grazzi. Ekku din hija l-għażla ta' Sinjura Benjamin, mama ta' Benjamin Bonello, fejn għażlet is-seminarju għalih ngħaddu issa 36 applikazzjoni. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Good morning. Għal Nikolas. Is-seminarju, grazzi Sinjura, grazzi u auguri. Grazzi. Is-seminarju għal Nikolas Taljana. Yes, Signora Franċika, l-għodwa tajba. Bonġo. Xtażel għal Zekeri? Seminarju, grazzi Signora, grazzi auguri. Mela, għal Gawċi, issa din inċemplu l-38 post, għanna l-Michael Gawċi, inċemplu l-mamma tijaw. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Della Sal, grazzi Sinjura, grazzi, grazzi auguri. Mela n-naż l-oħra u s-sanaddu kol għal 39 applikazzjoni fejt inċemplu l-mama ta' Jeremy Gallia, L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, bonġu. Xtażel inti għal Jeremy, Sinjura? St. Paul's Missionary, grazzi Signora u auguri, grazzi, grazzi. U dik hija għażla oħra u tista' nċemplu lill-mama ta' Jack Camilleri li hija l-40 applikazzjoni li għandna dolol. L-għodwa tajba, Signora. Bonġu, bonġu. Għal Jack, Signora. Il-seminarju, grazzi Signora, auguri. U għakim lejna l-5 paġna u kol, naddu għal 6 paġna u għal 41 applikazzjoni. Din ċemplu l-mama ta' Thomas Schwiereb Church. Tajjeb.
Mela l-aħħar li għattilkom li il-proċessi kompli li huwa proċess twil li bdejna f'Novembru meta publikajna il-regolamenti u mbagħad kellna l-ewwel applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju. L-għodwa tajba, Sinjura? Hello, hello. X'tażel għal Thomas, Sinjura? SPMC, thank you, Sinjura, grazzi. Grazzi. Mela dik hija l-għażla ta' Sinjura Thomas ta' Xwiereb Church għat-tifel tagħha Thomas u għażlet il-kulleġġ ta' St. Paul's Missionary College ġewwa ir-Rabat. U issa din inċempru lill-mama ta' Francesco Grek sabiex tagħtina wkoll l-għażla tagħhom għal Francesco. Mela yes l-għodwa tajba, Sinjura? Mela għal Francesco, Sinjura? Della Salle College. Grazzi, Signora. Grazzi, auguri, proset. Ringrazzjawkom, Signori, tal-kooperazzjoni ta'kom li għet insibukom u Signora Farrugia, l-għodwa tajba. Bon, il-seminarju għal Blake, sewa. Thank you, Signora. Grazzi, auguri. Ekku, għanna oħra, għanna Farrugia oħra, issa ma t-tifel huwa Daniel. Naraw sa tkun l-għażla ta' din il-familja. Yes, bonġu, Sinjura. Għal Daniel, il-seminarju kwa. Grazie, Sinjura, auguri. Thank you. Għal seminarju għal Daniel Farrugia. U issa jmiss il-mama ta' Thomas Bonello, Din ċemplu la propju bħalissa. Mela konnet nirrevedu daqsxejn il-proċess li jibda f'Novembru, mbagħad f'Jannar noħorġu ċirkulari fejn ninfurmaw il-pubbliku kemm kellna applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju għalhekk prattikament kemm naqsu. Yes, Signora Bonello, l-għodwa tajba. Għal Thomas, x'tażel inti, Signora? Il-seminarju, grazzi ta' Signora, auguri. Il-seminarju. Dik l-għazla ta' Signora Bonello, għat-tifel tagħha Thomas. Għazlet il-seminarju u s-saddin inċemplu l-mama ta' Luca Vella. Kif intom tafu fil-regolamenti ta' dħul li nippubblikaw f'Novembru jkun hemm publikat kemm għandna postijiet skola tajjeb. Xi ħaġa importanti għalikom għax hekk tkunu tafu kemm għandna x'inhuma l-possibilitajiet li intom tistgħu tagħżlu minnhom u kemm hemm postijiet. Mela, Signora Vella, l-għodwa it-tajba. Yes, għal Luka x'tażel, Signora? Is-seminarju, grazzi ta' Signora, grazzi. Grazzi, auguri. Ekku għanna għaz l-oħra, għaz-seminarju. L-għodwa tajba, Signora? Gonġu. Għal Jan Steven, xtażel? St. Paul's Missionary College. Grazzi, Signora, grazzi u auguri. Tajjeb. Signora għazlet St. Paul's Missionary College għal Jan Steven Caruana. U s-sena għaddu għal Lukas Attard Bazon, 48 applikazzjoni li għanna u l-axar wieħed li għandi fil-paġna 6. Yes, good morning. Good morning. What do you choose for Lucas? Della Salle. Grazie, Signora. Thank you. Mela din hija l-għażla tas-Sinjura Bazon għal Lucas u għażlet Della Salle College. U għek imlejna paġna oħra, paġna 6, u naddu għal paġna 7. Pass mal-assedju naslu u koll. Paġna 7. Et inċemplu issa l-mama ta' Luigi Ciappara Papa George Coppola. Li hija fil-49 post. Infakkarkom li u kolem daqxej delay bej dank li intom għedin issegwu fuq l-screens ta'kom li jaslilkom ftit minuti tard
paragonat ma dak li qed jiġri fl-istudju u ma telefonati. Min sa jkun imissu ma jinħasax li ħanċemplulu qabel ma dak li qed jara fuq l-iskrin tajjeb għaliex teknoloġikament jgħaddi ftit tal-minuti sakemm jasal mill-istudju u jasal fuq l-screens tagħkom. Is-Sinjura Tajba, l-Odwa Tajba, Sinjura. Good morning, sir, good morning. Luigi x'tażel? SPMC, grazzi, sir, grazzi, thank you, bye-bye. Mela għanna St. Paul's Missionary College u għek għanna għazla oħra u naddu għallik li jmiss li jgħata Sinjuri De Bono għattifel taħħom James. Yes, l-Odwa Tajba, Sinjura De Bono. Bon, il-seminarju, grazzi Sinjura, auguri. Seminarju għal James De Bono u s-sanna twins. Liam Karwana u Jan Karwana, tajjeb. Tinċemplu l-mama taħħom Sinjura Karwana sabiex tajdinna xini l-għazla taħħa. Ftit mixin u kol wasalna fil-51 applikazzjoni tajjeb. Mela, kontit najdilkom li f'Novembru nippubblikaw kemm għandna postijiet vakanti, daw il-postijiet jibdew jonqsu hekk kif jidħlu l-ewwel applikazzjonijiet li numerikament ikunu l-aktar tal-aħwa tal-impjegati u fil-każ ta' dħul fl-ewwel sena primarja u f'tal-ewwel sena sekondarja anke ta' tfal li ġejjin minn skola bla kontinwità. Din il-lista wkoll ta' dawn l-applikanti nippubblikawha. Yes, Sinjura Karwana. Della Sal. All right, Sinjura, grazzi, auguri. Grazzi. Mela Sinjura għażlet Della Sal College għal Liam u Jan. Ekku, mela dak għanna l-oħra se nċemplu l-Sinjuri Ċeċi għal Matteo li nkunu nafu x'inhi l-għażla tagħhom. Mela kif kont ngħidilkom f'Jannar nippubblikaw din iċ-ċirkulari fejn ninformawkom kemm kellna applikazzjonijiet li pubblikaw ukoll il-lista ta' dawn l-applikanti li għadha tinstabu llum ukoll fuq il-website, infakkar li fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq il-paġna fuq il-website ta' knisja.mt hemm ħafna informazzjoni li għandha x'taqsam ma' dan id-dħul. Is-Sinjura Ċeċi l-Odwa Tajba. Good morning għal Matteo. Is-seminarju, grazzi Sinjura. Grazzi. Seminarju għal Matteo. U ngħaddu issa l-applikazzjoni oħra li jeta Koziatis Luka. Nċemplu l-mama tiegħu sabiex jeta tgħidilna wkoll x'inhi l-għażla tagħhom għal tifel tagħhom Luka. Sewa mela f'Jannar nippubblikaw din iċ-ċirkulari u anke intom tiġerġgħu noħorġu riklam u nfakrukom li tistgħu tagħmlu l-applikazzjonijiet tagħkom bħala applikanti oħra u biex tieħdu sehem fil-polza. Fuq il-website issibu r-regolamenti, d-dikjarazzjonijiet, issibu il-videos tal-polot, issibu r-riżultati tal-polot, min irid jinforma ruħu isib l-informazzjoni kollha li jixtiequ. Hija organizzata wkoll f'diversi livelli. Mela Sinjura Koziatis, l-Odwa Tajba. Bonġu. Alluka? Is-seminarju, grazzi Sinjura, grazzi. Is-seminarju għal-Luka. U issa din inċemplu l-mama ta' Benjamin Kind, l-54 applikazzjoni. Dina l-informazzjoni li sibu fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja hija mqasma skont il-livelli ta' dħul, ġifieri għandna tal-ewwel sena kindergarten, tat-tieni sena kindergarten, tal-ewwel sena primarja u tal-ewwel sena sekondarja. Barra minn hekk għandna Yes, l-Odwa Tajba, Sinjura.
Naħseb tlifna l-linja ta' Sinjura Kind, ħodu paċenzja għal-kem kienet fuq il-linja, nerġaw niprovaw nċemplu għax naħseb waqt il-linja. Yes, Sinjura Kind, yes, good morning. Grazzi. Għal Benjamin xtażel? Il-seminarju, grazzi Sinjura, grazzi. Mela Sinjura għazlet il-seminarju, direzzjoni għadha kif għart li ekk il-seminarju mtela bdina l-axħar għazla. Għalek issa ħanaraw fuq l-screen il-parteċipanti ta' li għazlu il-seminarju. Nistaw narawhom il-kol fl-imkien, nerġaw naqrawhom, permettu li naħħiftit il-nuċċali. Mela, l-ewwel għażla li kellna kienet propju da dak li ġie fl-ewwel post lil Xalen Gallia, mbagħad għandna il-White Jacob Narvad, il-Oliver Sever, Matteo Borg, Caruana Mason James, Roman Calleja, Jean Viacava, Adam Vella Critien, Ben Sebastian Schembri, Luca Cassar, Zach Mansueto, Craig Oliver Grek, Benjamin Zara, Elias Kutajjar, Noah Harvey, Zach Sherry, Benjamin Bonello, Nicolas Taliana, Zachary Diaz Francica, Jack Camilleri, Blake Farrugia, Daniel Farrugia, Thomas Bonello, Vella Luca, James De Bono, Matteo Ceci, Luca Koziatis u Benjamin Kind. Dawn huma it-tfal li se jibdew jattendu s-seminarju skont l-għażla tal-ġenituri tagħhom tajjeb. Issa inkomplu propju bil-proċess tal-għażla. Yes, l-għodwa tajba, Signora Bonello. Bonġu xtażel għal Benjamin, Signora. Għal Jacob, sorry. St. Paul's Missionary College. Grazie, Signora Waguri. Grazie. Mela, Signora għazda St. Paul's Missionary College, li mhuwiex il-bogħod ħafna mis-seminarju, tnejn qegħdin ir-Rabat. U hekk imlejna paġna oħra, paġna 7. Mfakkar li min issa l-qudiem min jixtaq li forsi jibgħat it-tifel. Yes, is-Sinjura Muscat, l-għodwa tajba. Good. St. Paul's Missionary College. Grazie, Signora. Grazie, Waguri. Grazie. St. Paul's Missionary College għal Sean Anthony. U s-sadin inċemplu l-Signori Spiteri sabiex jgħidulna x'inhu hija l-għażla tagħhom għal Ezekiel. Tajjeb. Min issa l-qudiem min xtaq forsi jibgħat it-tifel il-seminarju ikun jista' japplika wkoll allura fuq il-waiting list għal din l-iskola f'każ li xi ħadd iħassar dan m'għandniex postijiet ekstra tnerfgħuhom aħna dak kollu li għandna tinqasmuh, però jista' xi ħadd jibdel l-opinjoni tiegħu jekk jinħoloq post vaganti kif għadna kemm il-darba nsejħu lil kull min imissu tajjeb għalhekk tinħoloq il-waiting list. Issa din inċemplu l-mama ta' Ezekiel Spiteri. Konna tnajdu li konti tnajdilkom il-sessjonijiet differenti li hemm fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Semmejtilkom id-diversi livelli, però mbagħad għandna sezzjoni oħra fejn niktrattaw il-każijiet serji u parti tar-regolamenti tagħhom, il-parti tal-polots tagħhom, eċċetera, sib kollox hemmhekk miġbur. U minn din is-sena wkoll hemm ukoll is-sezzjoni tal-polots u l-applikazzjonijiet ġewwa Għawdex. Tajjeb, dawn huma diversi sezzjonijiet li wieħed isib, hekk kif jiklikja fuq waħda minnhom tinfetaħ dik is-sezzjoni u jkun jista' jara il-diversi rapporti li hemm hemmhekk u jkun jista' jiftaħhom u jarahom għas-sodisfazzjon tiegħu. Bħalissa din inċemplu lill-mama ta' Ezekiel Spiteri, tajjeb. Tamaw li tkun maħna maddumx u nkunu nistaw nkomplu b'dan il-proċess bħalissa wasalna fis-57 applikazzjoni. Ma nafx x'ħenu bħalissa ħan iċċekkja daqsxejn ir-rata tagħna hija normalment ta' applikazzjoni bil-minuta average sewa neħdu bej wieħed u ieħor.
jekk palissu ma l-10 u nofs neqes 5, jekk nikkalkulaw li bdejna fl-10 neqes 20, kważi kienu l-10 neqes kwart, qed nagħmlu ħin tajjeb ħafna il-rati jinqas minn ta' minuta kull applikazzjoni. Għalhekk nirringrazzjakom ħafna li intom qegħdin issegwuna, tkunu disponibbli biex twieġbu t-telefonati li qegħdin nagħmlulkom u tatuna mill-ewwel l-għażla tagħkom. Anke min jaf kemm iddiskutejtu ġewwa l-familja tagħkom fejn ħadd tagħżlu li mal-ewwel, it-tieni u t-tielet preferenza. Bonġu, Sinjura. Bonġu. Għal Ezekiel x'tażel, Sinjura? St. Paul's Missionary. Grazzi, Signora. Grazzi, auguri. Mela St. Paul's Missionary għal Ezekiel Spiteri. U s-senaddu għal 58 applikazzjoni li hija għal Eli Spiteri. Insertaw għanna żewġ spiterijiet wara xurxin. Yes, l-odwa tajba. Yes, għal Idli. Tajjeb, grazzi sir, St. Paul's Missionary College. Thank you, grazzi, bye-bye. St. Paul's Missionary College. Għal Eli Spiteri. U issa din inċemplu l-mama ta' Ben Zammit sabiex hija tgħidilna wkoll x'inhi l-għażla tagħhom. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Della Sal, Alben. Tajjeb, grazzi, Signora Della Sal. Grazzi. Mela Signora għazlet Della Sal għat-tifel tagħha Ben Zammit. U issa din inċemplu l-mama ta' Ben Pickard. Mela l-ewwel għattilkom kellna 2 Spiteri u issa għandna 2 Ben. Għandna l-Ben Zammit u issa wara jħanna lil-Ben Pickard. Tajjeb. Yes, l-odwa tajba, Signora. Bonġu, xtażel għal Ben, Signora? Għal Della Sal, grazzi grazzi, auguri. Ekku għanna l-oħra għal Della Sal College ġewwa il-Birgu u issa inċemplu l-mama ta' Luke Kassar il-61 applikazzjoni. Yes, naħseb wasal il-moment li nbillu l-odwa tajba. Hello, Signora. Good morning. Għal Luke? Għalluk tanżlu Della Sal. Grazzi ħafna, Signora. Grazzi, auguri. Della Sal. Għalluk Kassar. U naddu għal 62 applikazzjoni. L-odwa tajba, Signora Mikallef. Bonġu għal Mattias. St. Paul's Missionary. Grazzi, Signora. Grazzi, auguri. Issa ngħaddu għal Luke Manicolo, tinċemplu l-mama tiegħu tajjeb, 63 applikazzjoni, l-aħħar wieħed li għandi f'din il-paġna 8 u hekk inkunu spiċċajna paġna oħra. Yes, l-odwa tajba, Signora. Bonġu. Grazzi, Signora, auguri. Tajjeb, il-Signora għazdet St. Paul's Missionary College għal Luke Manicolo. U hekk nirreġistraw din l-għażla wkoll u ngħaddu għal applikanti ieħor u paġna oħra. Wasalna fl-64 applikazzjoni li hija ta' Giuseppe Attard. Bħalissa din inċemplu lill-mama ta' Giuseppe Attard. Mela dawn huma tissegwu naħseb pass f'dan il-proċess li kif konna ngħidu beda f'Novembru f'Jannar applikajtu u mbagħad ftit tal-ġimgħat ilu għamilna wkoll il-polots u f'dan il-każ tal-ewqa. L-għodwa tajba ser għadu kmieni. Giuseppe. All right. Għal Giuseppe xtażel,
Eh? All right, all right, all right. Għadli. St. Paul's il-Rabat. All right, sir. Grazzi. Grazzi, auguri. Grazzi, signora Zel St. Paul's Missionary College, ġewwa il-Rabat, għat-tifel tiegħu Giuseppe Attard. U issa qegħdin inċemplu lill-mama ta' Kialen Gawċi, sabiex hija wkoll tagħtina x'inhi l-għażla tagħhom tinfurmana b'din id-deċiżjoni li huma ħadu. U kif ittaraw l-iskejjel jonqsu dejjem il-postijiet fihom għalkemm għad baqa' ħafna postijiet. Fil-fatt aħna għadna kif bdejna t-triq għadna ma wasalniex fl-ewwel mija għandna nfakkar li b'kollox dolodu rridu nagħmlu 216 l-applikazzjoni tajjeb waħda wara l-oħra rridu nagħmluhom kollha. Jisu wasal nissa fl-ewwel nofs, libna l-ewwel nofs tal-ewwel mija, ġifier forsi għandna kwart ta' l-applikazzjonijiet li għandna dolodu huwa lest, imma baqa' għandna 3 kwarti oħra x'nagħmlu. Nirringrazzjawkom li intom ukoll qed tissegwuna bil-paċenzja kollha mid-djar tagħkom tistennew l-ċans ta' meta imiskom intom. Nifhem li meta wieħed ikun qed jistenna mhix mument faċli u trid ħafna paċenzja sabiex tistenna. Dawna l-iskejjel fakkar li St. Paul's Missionary College, per eżempju, s-seminarju u anka sewa daw iż-żewġ skejjel u kellna skola oħra li wkoll sal-sena 2010 ma kellhomx il-primarja tagħhom. Niftakru li fl-2010 Malta bħala edukazzjoni fil-qasam tal-edukazzjoni kienet ittieħdet deċiżjoni importanti ħafna li jitwaqqaf kemm il-Junior Lyceum Exam għadħul fl-ewwel sena sekondarja u anke jitwaqqaf ukoll ma jibqax isir il-Common Entrance Exam. Frott ta' dik il-deċiżjoni wkoll allura xi skejjel tal-Knisja li setgħu li kellhom l-art fejn setgħu ikabru fetħu wkoll il-primarja tagħhom. Kenna 3 minn dawn l-iskejjel u li huma propju Savio, skuża, yes, Signora Gawċi fuq il-linja, l-għodwa tajba. Bonġu, għal-Kielen xtażel? Sant'Agta. Ok, grazzi Signora. Grazzi, auguri. Mela Sant'Agta huwa St. Paul's Missionary College għax hemm il-katakombi ta' Sant'Agata. Interessa ftit storja u ftit arkeoloġija. U s-sena ngħaddu għal Sinjuri Borċ li għandhom il-tewmin Kajen u Kajel. Tajjeb, naraw se tkun l-għażla tagħhom. Kont ngħidilkom mela li fl-2010 kienet ittieħdet bonġu Sinjura? Mela, għal Kajen u għal Kajel? No choice. All right, Sinjura, grazzi ta'. Grazzi, augura, grazzi. Ma għazlet lebda skola għal tfal tagħha twins. Tajjeb. U issa ngħaddu għal Sinjuri Borċ Cosby għal nċemplulhom għall għażla tagħhom għal Luka. Mela, yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Good morning. Xtażel għal Luka, Signora? St. Paul's Missionary College. Grazzi, Signora, u auguri. Grazzi, baj. Mela St. Paul's. U għanna l-oħra l-esta u kol. Yes, l-għodwa tajba, Signora Kwelina. Yes. Għal Adam, xtażel? St. Paul's Missionary College. Grazie, Signora. Auguri. Grazie. Lodwa tajba, Signora Farrugia. Hello.
Grazzi, Signora St. Paul's Missionary College. Grazzi. Grazzi. St. Paul's Missionary College għal Damien Farrugia. U s-senaddu għal Luke Jacob Vella. Tinġemplu l-mamma tiegħu l-aħħar wieħed li għandi f'din il-paġna 9. Mela, barra li kien iddeċiż li ma jibqgħux isiru dawn l-eżamijiet u mbagħad inħoloq ukoll il-benchmark exam li huwa eżami nazzjonali fejn kulħadd jieħu ħsiem fih. Kenna l-iskejjel tal-Knisja ttieħdu żewġ deċiżjonijiet oħra. Waħda li tħul fl-iskejjel sekondarja, tħul fl-ewwel sena sekondarja jkun permezz ta' polza u barra minn hekk ċertu skejjel iddeċidew li jiftħu il-primarja tagħhom tajjeb u naħseb kien suċċess, mhux naħseb bla dubju kien deċiżjoni tajba. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Luke Jacob x'tażel, Sinjura? St. Paul's Missionary College. Grazzi, Signora Waguri. Grazzi, bye-bye. Mela, wekkim lejna paġna 9 ukoll u issa ngħaddu għal paġna 10 fejn fil-71 post qed għandna lil Kyle Vella. Tajjeb, mela ttieħdet din il-deċiżjoni wkoll mela li jinfetħu il-primarji, tajjeb. Deċiżjoni li taħt il-frott tagħha. L-għodwa tajba, Sinjura Vella. Bonġu. X'tażel għal Kyle, Sinjura? Della Sal. Grazzi, Sinjura Waguri. Grazzi. Ekku l-għażla ta' Kyle Vella hija ta' Della Sal. U naraw il-frott ukoll ta' kollaborazzjoni bejn gvern u knisja bejn l-iskejjel u li qed naħdmu flimkien sabiex nipprovdu l-edukazzjoni għal tfal li jinsabu ġewwa Malta. Forsi f'dak iż-żmien fl-2010 konna qed naraw li l-popolazzjoni ta' tfal qiegħda tinżel u forsi kien hemm inħaseb li ħajkunu żejda daw l-iskejjel u piż żejjed għall-gvern ukoll. Però naħseb illum ukoll ngħidu li imnalla li sar hekk għaliex mhux il-popolazzjoni żdiedet ma żdieditx tant li żdiedu trabi ġewwa Malta, imma frott tal-nies li ġew minn barra u ovvjament man-nies mal-adulti ġew ħafna tfal u l-iskejjel f'Malta kollha imtlew. U għalhekk permezz ta' dawn l-iskejjel nħoloq ftit iktar ta' spazju fejn setgħu jiġu aċċettati u jonqos daqsxejn mill-pressjoni li ssir għall-iskejjel l-oħra fejn ħajjitqiegħdu tajjeb. Għalhekk matul is-snin dan l-iżvilupp li sar f'dawn l-aħħar 11-il sena llum diġà mill-2010 għalledin fis-sena 2021 għaddew 11-il sena naraw li dawn l-iskejjel żviluppaw huma popolari ħafna huma mfittxija ħafna u qed jikkontribwixxu wkoll għall-edukazzjoni ta' tfal ġewwa Malta. Naraw ukoll li fl-iskejjel tal-Knisja kellna żviluppi ieħor f'dawn l-aħħar snin barra li tneħħa l-Common Entrance Exam u daħlet il-polza dħul fl-ewwel sena sekondarja u żdiedu l-iskejjel primarji is-Sinjura Tart l-għodwa tajba St. Paul's Missionary College. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Aguri. St. Paul's Missionary College. Deċiżjoni li yes, l-għodwa tajba, Sinjura, għal Jamie. Bonġu, Sinjura. SPMC, St. Paul's Missionary College. Grazzi, Sinjura, grazzi u auguri. Mela blanżla ta' Sinjura Farrugia għat-tifel tagħha Jamie, l-direzzjoni tinfurmani li imtellejt ukoll l-iskola ta' St. Paul's Missionary College u hekk għandna t-tieni skola li hija mimlija u tonqos l-għażla minn fejn intom tkunu tistgħu tagħżlu l-iskejjel. Ħanaraw min kienu t-tfal li għażlu dina l-iskola. Narawhom wieħed flimkien, qed tarawhom intom ġiġa fuq l-screens tagħkom. Nibdew minn Leon Borch, mbagħad ngħaddu għal Luke Xkembri, Beppe Kuxkiri, Thomas Borch,
Daniel Borch Olivier, Noah Borch, Jeremy Gallia, Thomas Schwireb Church, Jan Steven Caruana, Luigi Chappara Papa George Copolo, Jacob Bonello, Sean Anthony Muscat, Ezekiel Spiteri, Eli Spiteri, Mattias Mikallef, Luke Manicolo, Giuseppe Attard, Kialen Gauci, Luca Borch Cosby, Adam Aquilina, Damien Farrugia, Luke Jacob Vella, Isaac Attard u Jamie Farrugia. Dawk huma l-applikazzjonijiet li ta' tfal skont il-għażla tal-ġenituri li se issa jibdew jattendew l-iskola ta' St. Paul's Missionary College ġewwa ir-Rabat tajjeb. Waħda mill-iskejjel li żdiedet kienet il-primarja. Yes, l-għodwa tajba ser. St. Augustine għal Noah, yes sir. Thank you. St. Augustine, St. Augustine għal Noah Soler tajjeb. St. Augustine u koll li kien kabbar u koll. St. Augustine. Yes, l-għodwa tajba, Signora Portelli. St. Augustine College, grazie Signora, grazie. Mela stanna St. Augustine College għal Jake Portelli. U naddu issa għal 76 applikazzjoni għal ta' Jamie Allen Xikluna. Tajjeb, St. Augustine u kol kien wieħed mill-iskejjel li kabbar u żiet il-primarja, nfakru li St. Augustine qiegħed prop il-sekondarja qiegħda taħt St. Luke's Hospital. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Għal della sala għal Jamie, grazie Signora. Grazie. Ekku, mela St. Augustine li għandu il-premises tiegħu prinċipali ġewwa Guardamanġa u f'emes sekondarja. Yes, Signora Zara, l-għodwa tajba. Mela, għalluk St. Benils, grazie Signora. Mekku għanna St. Benils għalluk u s-sanaddu għal-Ben Teuma li huwa 78 applikant li għanna f'din il-lista u li bieħ nimlew ukoll l-10 paġna. Signora Teuma, l-għodwa tajba. Yes, għal-Ben della sal, grazie Signora u auguri. Ekku mlejna paġna 10 minn 27 paġna baqadna 17 uħradna ma wasalniex laqqas fid-nofs imma mixin pass wieħed wara l-ieħor progress qegħdin nagħmlu. U nirringrazzjakom mill-ġdid tal-kollaborazzjoni tagħkom li qed tistennew yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Yes, għal-Estin xtażel? Della Sal College, grazzi Signora u auguri. Mela Della Sal għal-Estin Greg. U għanna applikazzjoni oħra u s-sanaddu għal-mama ta' jew il-papa ta' Tim Eric Hilsenitz. Tajjeb. St. Augustine kontit ngħidilkom mela li għandu l-premises ġewwa l-Pjetà u mbagħad eventwalment kien premises ta' skola li kellu l-gvern ġewwa il-Marsa, skola spazjuża sabiħa u b'investiment kbir li għamlet l-iskola propju u l-Provinċja Agostinjana. Yes, Signor Hilsenitz, good morning, l-għodwa tajba. St. Benils Stella Maris, grazie ser, auguri. Grazie mela St. Benils għal Tim. U issa din inċemplu l-mama ta' Ethan Aquilina, il-81 applikant li għanna fuq din Mela, kontet ngħidilkom xi ħaġa xkejkna dwar l-iskola ta' St. Augustine li qiegħda il-primarja l-lun qiegħda ġewwa l-Marsa fejn verament b'investiment kbir li għamlu
zbieħet u veru hija skola spazjuża. Nirringrazzjaw ukoll il-kollaborazzjoni li kien hemm mal-Gvern sabiex din il-proprjetà għaddit fidejn il-Patrijiet Agostinjani li komplew din il-ħidma edukattiva propju f'dina l-iskola li kienet diġà mibnija u li issa qegħdin ikomplu jaħdmu fiha huma. Nirringrazzjawhom ukoll tas-servizz li qegħdin jagħtu permezz ta' dina l-iskola. Niftakru li l-Patrijiet Agostinjani wkoll kienet waħda mill-ewwel skejjel tal-Knisja li infetħu ġewwa Malta tajjeb, kienet propju waħda minn tal-ewwel net u li kienet ukoll ma jitolbux ħlas ukoll għad-dħul għat-tfal sakemm kien possibbli sabiex it-tfal ikomplu jistgħu jagħmlu l-edukazzjoni tagħhom. Kien għadu żmien tal-Ingliżi meta aħna konna għadna mhux kolonja Ingliża propju anka fl-1800 u xi ħaġa, ġifieri għandha iktar minn 200 sena dina l-iskola, jew waslet biex tagħlaq il-200 sena. Nirringrazzjawhom għal dan is-servizz twil li huma taw tajjeb matul dawn l-20 ta' snin. Issa din inċemplu propju lil mamata Ethan Aquilina sabiex tatina l-għażla tagħhom. Għandna wkoll żewġ skejjel oħra li qegħdin niltaqgħu magħhom li intom qegħdin tagħżlu propju l-aħħar tnejn li għandi quddiem huma ta' De La Salle u ta' St. Benilde. Waħda qiegħda l-Birgu l-oħra qiegħda ġewwa ta' Sliema, però tnejn huma skejjel tal-Brothers ta' De La Salle. Il-Brothers ta' De La Salle li matul dawn is-snin ħadmu ħafna fl-edukazzjoni f'Malta, kienu pionieri fl-edukazzjoni. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Yes? St. Benilde, grazzi Sinjura u auguri. St. Benilde għal Ethan Aquilina, skola li qiegħda ġewwa ta' Sliema, jagħmlu l-ewwel tfal jagħmlu l-ewwel sentejn propju ġewwa dina l-iskola, mbagħad jitrasferixxu ruħhom għal Stella Maris College ġewwa l-Gżira. Sinjura Gatt, l-għodwa tajba. Bonġu. Għal Jamie, St. Benilde, grazzi Sinjura, grazzi wajbu. U issa dinna nċemplu l-mamata Giuseppe Calogero Vella. Tajjeb, sabiex jgħidulna wkoll x'inhi l-għażla tagħhom għal Giuseppe. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Bonġu. X'tażel għal Giuseppe, Sinjura? De La Salle, grazzi Sinjura, grazzi De La Salle. All right. Għanna l-għażla ta' De La Salle għal Giuseppe Calogero Vella. Nustedin inċemplu l-Sinjura Galja biex tajdinna x'inhi l-għażla. Yes. L-għodwa tajba, Sinjura? X'tażel għal Jack, Sinjura? De La Salle, grazzi, Sinjura. Grazzi. U dik hija l-għażla tal-ġenituri ta' Jack Galja sabiex tifel jibda jattendi l-iskola primarja ġewwa De La Salle. De La Salle ġewwa l-Birgu li huwa skola tibda primarja fl-ewwel sena primarja. Yes, Mr. Verdud, good morning. Good morning. What? St. Benilde. Yes, okay, agreed. Thank you. Thank you. Good day. Good day. So it is St. Benilde for Tom Verdud. Issa din inċemplu l-mama ta' Xander Schwalbe. Tajjeb, u din għal-axħar waħda fil-paġna 11 wasalna fil-86 applikazzjoni. Mela De La Salle li huwa kulleġġ kbir. Yes, Schwalbe, good morning. Good morning. Alexander? St. Benilde, yes, thank you, good day. St. Benilde Alexander. U għekkim lejna paġna 11 ukoll u ngħaddu sal-paġna 12 fejn għandna 87 applikazzjoni għal Luka Mifsud Friġġieri. Tajjeb,
il-kulleġġ ta' Della Sal li għandu l-skejjel fit, yes, Freġġieri, mifsud Freġġieri sewa, yes, good morning, Signora. Yes, St. Benil Salluka, grazzi, Signora. Grazzi. Ekku għanna l-oħra. U s-sedin inċemplu l-ġenitur ta' Ison Wu. Tajjeb, naraw sa tkun l-għazla tagħhom. Della Sal li huwa 3 skejjel, għanna l-primarja, għanna s-sekundarja u anka mis-sixth form. Good morning. Good morning. What do you choose for Ison? St. Benil's. Okay, St. Benil's. Good luck. Ninċemplu l-ġenituri ta' Norlin Zara sabiex huma wkoll jgħidulna x'inhi l-għażla tagħhom. Mela il-kulleġġ ta' Sanalwi ta' Della Sal li huwa 3 skejjel, primarja, sekondarja u sixth form ukoll tajjeb. Nfakru wkoll li bħalissa l-iskejjel ta' sixth forms, l-iskejjel ta' Knisja aħna għandna 2 skejjel ta' sixth forms. Yes, Norlin, yes, il-mama Sant'Augustine, grazzi Signora, grazzi. Tajjeb, mela St. Augustine, Sant'Augustine għal Norlin Zara, tajjeb. Mela, tinċemplu wissa l-mama ta' Tommy Bonnici sabiex tajdinna l-għazla tagħhom. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu. Della Sal, grazzi Signora, grazzi u auguri. Mela l-istorja l-għazla ta' għal-Tomija ta' Della Sal College tajjeb. U s-sedin inċemplu l-ġenituri ta' Nathan Paul Buzuttil sabiex jgħidulna wkoll l-għażla tagħhom. Kont se ngħidilkom xi ħaġa dwar iż-żewġ skejjel sixth forms li għandna ġewwa l-iskejjel tal-Knisja li huma propju ġewwa Della Sal u ġewwa Sanalwigi. Yes, għal Nathan Paul, l-għodwa tajba, Sinjur? Yes, bonġu. Għal Nathan Paul? Della Sal. Auguri, Signora. Grazzi. Mela daw iż-żewġ skejjel bħalissa is-sena skolastika qiegħda tagħla l-istudenti tafu sixth forms kull m'hemm żewġ sentejn wieħed idum mis-sixth forms. Dawk li qegħdin fit-tieni sena ta' sixth forms bħalissa qegħdin jippreparaw għall-eżamijiet tagħhom tal-A levels sewwa biex imbagħad ikunu jistgħu jagħmlu l-għażliet tagħhom, ħafna minnhom ikomplu fl-università. Nawgurawlhom il-koll li ħamlu l-eżamijiet. Dawn l-istudenti li qegħdin fl-ewwel sena jitolbu bħalissa sabiex ikunu jistgħu jerġgħu lura għal l-edukazzjoni mhux online imma jkunu jistgħu jkomplu l-edukazzjoni tagħhom propju ġewwa l-iskola. Tajjeb nisperaw li jinstab kompromess din is-sitwazzjoni tal-pandemija, sintendi jridu jiġu osservati il-protokolli tal-ħarsin, tal-social distancing, li neħdu ssib ta' idejna, li naslu idejna ta' spiss u dana kollu sabiex naqsu li nintieħdu minn xurxin dan il-virus l-għodwa tajba. Hello? Jean-Marc, yes? Della Sal, grazzi Sera, auguri. Grazzi. Mela, il-papa ta' Jean-Marc għalinna li l-għazla tijaw hija ta' Della Sal. U jagħmlu din it-talba sabiex ikunu jkomplu jistgħu jattendu fl-iskejjel tagħhom u jkomplu l-edukazzjoni propju b'mod fiżiku mhux online. L-għodwa tajba, Sinjura, bonġu għal Andrex Tażel. Della Sal, grazzi Sinjura, grazzi. Della Sal College għal Andre Borg Karwana u issa din inċemplu l-ġenituri ta' Ben Ċantar wasalna f'paġna 12 li tmiem tagħha. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu Tażel għal Ben Ċantar. Della Sal, grazzi Sinjura, grazzi auguri. U da propju din il-ġimgħa Della Sal, Addis Gian Baptist Della Sal
il-ġimgħa jew is-sibt hija propju il-festa tiegħu u hija waħda kien qaddis li propju dedika ħajtu għall-edukazzjoni u hija kongregazzjoni li tiddedika ħajjita għall-edukazzjoni. Yes, l-għodwa tajba, Signora Bonnici. Yes, għal Jack, xini l-għazla tijak, Signora? Santu Wistin, grazie Signora, grazie auguri, yes. Bye. Madonna Saint Agustin għal Jack Bonnici. Dini waħda mill-kongregazzjonijiet mela li tiddedika il-ħidma tagħha u professjonalità tagħha propju għall-edukazzjoni. Yes, l-għodwa tajba. Bonġu, bonġu. Għal Paolo, xini l-għazla ta'kom, Signora? Della Sal, grazie. Għaw Malta kellhom taw ħafna kontribut fil-passat, kienu jieħdu ħsieb anke l-formazzjoni tal-allima irġiel, kienu wkoll jieħdu ħsieb jippreparaw wara l-gwerra, kienu jippreparaw l-żgħażagħ għad-dħul għall-eżami ta' dry docks, kien baqa' ħaġa famuża ħafna. Fis-snin 70, fis-snin 80 pjuttost, anzi disajnijiet, fis-snin disajnijiet kienu wkoll pionieri fl-għajnuna tfal li għandhom l-kundizzjoni ta' disleksja, kienu l-ewwel nies li bdew jagħtu każ ta' dan il-bżonn. Yes, Signora Bartolo, l-għodwa tajba. Santu Wistin, grazzi Signora, auguri ta' ekku għanna għazl-oħra u wasalna għat-98 applikazzjoni risqina n-numru 100 dal-waqt ftit nkunu għamilna l-ewwel 100 applikazzjoni minn daw il-216 ġifiri ftit risqin ukoll għal nofs ta' dawn l-applikanti li għanna dolodu. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Della Sala al Michael, grazie Signora, grazie auguro, grazie. Mala Della Sala al Michael Caruana. U s-sanaddu għall-applikazzjoni oħra tal-Solberg Galia, għedin inċemplu l-mama tiegħu bħalissa. Dawn, yes, l-għodwa tajba. Hello? Hello għal Solberg, Signora? Saint Benels, grazie Signora, auguri, ġurnata tajba. Saint Benet al Solberg, Galia. U wasalna propju fil-100 applikant. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Mela, għal Michele. Della Sal, grazie Signora, grazie auguri. Della Sal al Michele Colombo. U nanna u koll il-Julian Papa George Coppola issa għal 101. Mela, barra minn Malta, il-Brothers ta' Della Sal mux biss għandhom skejjel fil-livell primarju, sekundarju, post-sekundarju, manka għandhom anka universitajiet tajjeb. Yes, l-għodwa tajba, Signora. L-għodwa tajba. Għal Julian xtażel inti, Signora? Saint Benels, grazie, Signora. Saint Benel ta' Julian Papa George Coppola. U s-sena għaddu għal-Jan Kuxkiri għal-102 applikazzjoni. U ek wasalna pratikament biex nispiċċaw 13 il-paġna. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu. Xtażel għal-Jan, Signora? No choice. All right, Signora, grazie. Mażlet lebda skola, Signora. U s-sena għaddu għal-103 post li ta' Thomas Peter Vella. Tajjeb, u tinċemplu propju l-mama tiegħu wkoll. Mela kont ngħid fuq il-kongregazzjoni ta' San Gian Baptist de la Salle, il-Brothers ta' la Salle, li huma propju dedikaw il-missjoni tagħhom propju fl-edukazzjoni. Yes, l-għodwa tajba. Xtażel għal Thomas? Saint Benels, grazie Signora.
Grazzi. St. Benil għal Thomas Peter Vella u s-sanaddu għal 104 applikazzjoni għal Thomas Kurmi. Mela kena Thomas Peter u s-sanna Thomas Kurmi. U tinċemplu propju l-mama tijaw issa. St. John Baptist de la Sar barra li huwa għaddis għall-edukaturi u dana għal-kun jaħdem fl-edukazzjoni u wkoll il-patrun tal-ġurnalisti. Tajjeb ukoll, tajjeb li niftakru wkoll f'dina patrun tal-ġurnalisti li jagħtu dan is-servizz ta' informazzjoni lin-nies mad-dinja kollha f'kulħadd f'pajjiżu għandna anke l-informazzjoni internazzjonali. Kultant daw il-ġurnalisti wkoll nisimgħu li f'pajjiżi jew f'sitwazzjonijiet diffiċli anke jispiċċaw jew imkeċċija jew se joffru xi persekuzzjoni u anke kultant xi ħadd minnhom jinqatel ukoll. Rridu napprezzaw li l-għodwa tajba della Sala għal Thomas Kurmi. Grazzi, signora, grazzi. Mela della Sala għal Thomas Kurmi. U s-sanaddu għal 105 applikant li huwa Mason Lee Healy edin inċaprulu propju bħalissa u naraw sa tkun l-għażla tagħhom. L-għodwa tajba, signora. Good morning. Xtażel għal Mason Lee della Sal. Grazzi, signora, grazzi. Auguri. Għajdlu. Ta' Thomas Kurmi, ta' Healy no choice. Mela tfixkiltina, nerġaw, mela Thomas Kurmi della Sal. Naf, fimtek. Għalix diġa edha della Sal, naħseb għaltinna della Sal għax edha della Sal. Għax dina per ma namlu no choice, għax ma jistax kun t-reġistra darbtejn ġewwa dan għanna daċċej dettal, signuri ħan nispjegalkom xini it-tifel Mason li diġa huwa reġistrat ġewwa Della Sal College, m'għandix informazzjoni nissoponi li għax għandu ħuħ ukoll għax hija applikazzjoni doppja kemm ta' l-aħwa u kemm ta' applikanti oħra 1C u 3. U allura dan diġa reġistra permezz ta' ħuħ li ħuħ diġa daħal Della Sal u Mason diġa wkoll allura daħal Della Sal. Allura s-sinjura m'hemmx għalfejn terġa' tagħżel Della Sal għax it-tifel diġa qiegħed Della Sal għalhekk jiġi no choice. Tajjeb, kellna daqsxejn ta' misunderstanding hemmhekk ta' x'inhi l-għażla eżatt. Nifhemni kultant hija daqsxejn komplikata tajjeb għaliex għandna diversi kriterji li wieħed juża fl-istess mument. Issa ngħaddu għal 106 applikazzjoni u tinċemplu lil mama ta' Gianni De Battista. Sewa l-mama ta' Gianni De Battista tinċemplu la propju bħalissa sabiex insegwu x'inhi l-għażla tagħhom. Ekku għadba għanna diversi postijiet f'diversi skejjel, pero sintendi u koll postijiet jitimlew, nfakkar li diġa għanna żewġ skejjel mimlijin u għalek l-għazla jaftit iktar ristretta għal dawk li qed jgħazlu bħalissa. Tajjeb, tinċemplu propju bħalissa l-mama ta' Gianni De Battista. Għanna u koll l-iskejjel ta' St. Francis, għanna ma tantx kellna postijiet ta' St. Francis l-Imsida, li St. Francis l-Imsida hija skola b'żewġ klassijiet, sewa u dawn diġà jkunu daħlu fil-primarja. Sajjeb, u nfakkar li St. Francis l-Imsida propju sentejn ilu ingħalqet il-kindergarten ġewwa San Pawl il-Baħar u ġiet trasferita minn San Pawl il-Baħar propju ġiet trasferita ġewwa St. Francis l-Imsida. U għalhekk it-tfal jkunu diġà daħlu ġewwa St. Francis mill-ewwel sena tal-kindergarten
u anka barra minn hekk anka tfal oħra li jkunu ġiġa f'xi St. Francis oħra, per eżempju St. Francis ġewwa San Ġwan, ikunu għamlu transfer għall-ewwel sena primarja ġewwa St. Francis, allura ma jkunx baqa' ħafna postijiet. L-istess jiġri wkoll għal St. Francis Bormla, però bid-differenza li St. Francis Bormla flok żewġ klassijiet għandha 3. Is-Sinjura De Battista l-għodwa it-tajba. X'inhi l-għażla tiegħek għal Ġanni, Sinjura? St. Francis Cospicua, grazzi. St. Francis Cospicua, l-għodwa tajba. Għadna kif semmejna St. Francis Cospicua u hekk is-Sinjura għażlet ukoll St. Francis Cospicua. Kont ngħidilkom li St. Francis Cospicua tieħu prinċipalment ukoll it-tfal li jkunu ġejjin minn St. Francis Santa Lucia fejn dal-aħħar ukoll sar refurbishment qawwi ta' dina il-kindergarten u ħafna mit-tfal li jmorru St. Francis Santa Lucia jagħmlu transfer għal St. Francis Cospicua. Però St. Francis Cospicua għandha 3 klassijiet flok 2. Is-Sinjura Katania l-għodwa tajba. Good morning. Għal Jamie Della Sal, grazzi Sinjura, grazzi. Mela Sinjura Jamie, Sinjura Katania għat-tifel tagħha Jamie għażlet l-iskola ta' Della Sal. Tajjeb. L-għodwa tajba, Sinjura? L-għodwa tajba. Għal Luca Francesco x'tażel, Sinjura? Della Sal, grazzi Sinjura, grazzi auguri. Ekku għanna l-iskola ta' Della Sal għal Luca Francesco Zammit u s-sanaddu għal Edwards Connor O'Brien. Tajjeb il-109 applikant li għanna f'din il-lista. Pratikament naħseb li s-saqlbizna il-nofs tal-applikazzjonijiet li għanna nibdew nħarsu li jitmim għal-kem għadna ftit tal-bot, imma libna il-nofs, flokadna tilajn it-tela, issa nibdew ninżlu naqra. Hija daqsxejn nizla twila. Sakemm nagħmlu mit applikazzjoni oħra. Yes, hello, l-għodwa tajba. Yes, għal Connor. Della Sal. Auguri, Sinjura. Thank you, ġurnata tajba. Della Sal għal Connor O'Brien Edwards u sanaddu għal Nathan Muscat. Nċemplu l-Sinjura Muscat sabiex tgħidilna x'inhi l-għażla tagħhom. Yes, l-għodwa tajba. Bonġu. Għal Nathan, Sinjura? Della Sal, grazzi Sinjura, grazzi auguri. Għal-għażla għal Della Sal. U għekkim lejna u kol paġna 14. Tajjeb, u s-senaddu għal Colin Grima, il-111 l-applikant. Mela, konti t-najdilkom xaħġa dwar l-iskejl ta' St. Francis li għanna u kol skol oħra St. Francis primarja ma diġa mimlija. Yes, Lord, what tajba, sir? Good morning. For Colin, St. Benils. Grazie ta. Thank you, St. Benils. U St. Francis Bricker Kara diġa mimlija bit-tfal propju li talaw mex. St. Francis, yes, Lord, what tajba, Signora? Good morning. Al Luca? Sant'Agustin, grazie Signora, grazie. St. Agustin al Luca din Farrugia. U s-sanaddu għal Miguel Farrugia il-113. Yes, Farrugia oħra. L-għodwa tajba, Signora. Bonġu, għal Miguel. Sant'Agustin, tajjeb, Signora, auguri. Grazzi. Sant'Agustin għal Miguel. Mela, St. Francis u kol għandhom, yes, l-għodwa tajba, ser. Bonġu, għal Teo.
Della Sal, grazzi signora, signor, grazzi, yes, għal Teo mela signor Surda Bono għazel Della Sal. U senaddu għal Ben Buttigieg, nċemplu l-mamma tijaw. Tajjeb. Mela, kont najdilkom li St. Francis u kol għandhom l-iskola primarja ġewwa Għawdex, ġewwa Rabat ta' Għawdex, Victoria Rabat Għawdex. Infakkar li l-kongregazzjoni ta' storijiet ta' St. Francis hija kongregazzjoni Maltija, jew pjuttost biex inkun iktar preċiż hija kongregazzjoni Awċija, sewwa twildet propju minn ġewwa Għawdex. U għalhekk mhux ta' bxejn li għandhom il-primarja ġewwa Għawdex, hija kongregazzjoni li twaqfet inbniet propju ġewwa Għawdex, tferxet ma' Malta wkoll u anke qegħdin f'ħafna pajjiżi tal-missjoni tajjeb daw istorijiet tant ħabrika li jiddedikaw ħajjithom sabiex ixandru wkoll il-Ġesu Kristu anke speċjalment forsi iktar milli bil-pritki u bid-diskorsi bħalma nagħmlu aħna is-saċerdoti iktar bil-ħidma tagħhom. Nirringrazzjawhom tas-servizz li propju jagħtu kemm Għawdex u anke Malta. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Thank you. St. Benils, grazzi Sinjura, grazzi. Grazzi, Abu. St. Benilt u qed nista' nirrakkuntalkom biċċa mill-istorja tiegħi wkoll għaliex jien meta kont għadni żgħir l-ewwel sena primarja tiegħi kont għaddejta wkoll ġewwa St. Francis ta' Sliema dak iż-żmien l-iskola kienet għadha jisimha St. Elizabeth, ma kienx skola sekondarja bħalma hija illum, imma kienet għadha primarja u kienet bħal ħafna skejjel primarji kienet skola mħalta kowed subien u bniet flimkien. L-għodwa tajba, Sinjura Kaminzuli. Good morning. Għal-Luka xtażel, Sinjura? Della Sal. Auguri, Sinjura. Thank you. Bye-bye. Forsi ta' minn nirrakkuntaw ftit l-iżvilupp ukoll li għaddit l-iskola ta' St. Elizabeth minn primarja mbagħad saret skola sekondarja u sar jisimha St. Francis Secondary School, illum hija skola sekondarja għal bniet. Yes, Signora Smir, bonġu għal Jack. Yes, Della Sal. Grazzi. U issa għanna twins ukoll, twins Abela, Ethan Edith u Noah Erhan, naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tagħhom sabiex naraw f'liema skola ħajibdew jattendu, hekk ukoll nkunu mlejna wkoll paġna 15 u wasalna fil-118 l-applikazzjoni tajjeb. U propju kif jgħid il-Malti hawnhekk ġebla waħda nolqtu żewġ safar, imma ħjar ma nolqtuhomx illa safar u nibżgħu għalihom. Kont ngħidilkom fuq l-iskola ta' St. Francis, is-sekondarja ġewwa ta' Sliema li trasformat ruħha fis-snin fl-2000ijiet. Yes, l-għodwa tajba ser x'tażel għal grazzi. Għal St. Benils, grazzi ser, grazzi. Mela twins għal St. Benil. U hekk wasalna fit-119 l-applikant u mlejna paġna oħra u issa jmiss l-applikazzjoni ta' Nikolaj Aquilina il-119 l-applikant. Sabiex sar din it-trasformazzjoni f'St. Francis nirringrazzjaw ukoll il-kollaborazzjoni li nstabet ukoll min-naħa tal-Gvern sabiex ingħataw il-permessi neċessarji u l-ħidma kbira ta' storijiet fosthom Sister Claudia Zammit li għamlet żmien tmexxi hemmhekk u anka ġewwa Bormla u anka ta' Sister Edmondina Camilleri, Sister Edmondina. Yes, Signora Aquilina, l-għodwa tajba. Bonġu. Nikolaj, Signora xtażel. St. Augustine. Yes, grazzi Signora, grazzi. Mela St. Augustine għal Nikolaj St. Augustine.
Yes, Signora Zammit, l-għodba tajba. Santu Wistin, grazzi Signora. Auguri. U issa din inċemplu wkoll il-121 applikant Mark Mikajic, ħalli nkunu nafu x'inhi l-għażla tiegħu wkoll. Tajjeb. Kontit nixtieq nirrikonoxxi hawnhekk nieħu l-opportunità li nirrikonoxxi l-ħidma ta' Sister Edmondina Camilleri li fetħet u mexxiet tal-ewwel snin sa sentejn ilu prattikament sakemm meta wafqet u ħadmet sabiex din l-iskola tiżviluppa bħala skola sekondarja. Sister, yes, good morning. Good morning. Hello. Good morning, good morning, good morning. What do you choose for, Mark? Yes, which school? De La Salle College. Okay, thank you. Good luck. Thank you. Good day. Mela De La Salle College għal Mark Mikajic u s-sena għaddu għal Benetti, Luca Benetti. Sfortunatament, Sister Edmondina tlifnija ftit xhur wara li wafqet mill-ħidma tagħha. L-għodwa tajba, Signora Benetti. Good morning. Għal Luca. De La Salle. Grazzi, Signora. Grazzi. Auguri. U issa ngħaddu għal Filip Muscat, il-123 applikant li għanna f'din il-lista ta' 216 l-applikant. Yes, l-għodwa tajba, Signora? De La Salle għal Filip. Grazzi, Signora, u auguri. Najdu l-festa tajba, ġdal-waqt il-festa ta' San Filip. Ekko, auguri. Auguri. Mela għal Filip Muscat, De La Salle. Yes. L-għodwa tajba, Signora? Good morning. Għal Gregory? De La Salle. Grazzi, Signora, grazzi. U hekk għandna l-oħra u wasalna biex nimlew paġna 16, wasalna fil-125 applikant jgħata Kejdin Abela, propju bħalissa din inċemplu l-mama tiegħu sabiex tgħidilna l-għażla tagħhom. Ftit mixin tajjeb. Mela kont ngħidilkom f'xi ħaġa dwar l-iskejjel ta' St. Francis li għandna kemm Malta minnhom għandna kindergardens u primarji u anke għandna skola sekondarja tal-bniet ġewwa tas-Sliema. U għattilkom ukoll li għandhom ukoll kindergarten u primarja ġewwa ir-Rabat Għawdex u oħra ġewwa in-Nadur Għawdex ukoll. Tajjeb nawgurawlhom il dan is-sorijiet u naħseb jiena tajjeb li niftakru wkoll kemm importanti kemm hu possibbli nifhem li dan nitolbu wkoll għal vokazzjonijiet reliġjużi u saċerdotali wkoll sabiex din il-ħidma tal-Knisja tkun tista' tkompli anke permezz ta' dawn in-nies. Alla volja ħaniftemu nieħdu gost ħafna llum naħdmu ma' ħafna lajċi ma' ħafna kapijiet tagħna ma' nies lajċi u l-allima l-gran maġġoranza minnhom huma lajċi. Yes, Signora Abela, l-għodwa tajba, yes. X'tażel għal Kejdin? De La Salle College, yes, grazzi Signora. U aħna kif ngħidu fil-qasam tal-edukazzjoni naħdmu ħafna flimkien, reliġjużi u lajċi flimkien u hija kollaborazzjoni sabiħa u ninsabu kuntenti ħafna li qed naħdmu flimkien. Yes, il-mama ta' Leonardo, l-għodwa tajba. Good morning. X'tażel għal Leonardo? De La Salle, grazzi Signora, grazzi. Auguri. Ekku għanna De La Salle College għal Leonardo Banavic u s-sanna Leo, kważi Leonardo, ma insomma fil-qasir Leo Baldacchino. Għat inċemplu l-mamma tiegħu wasalna fil-127 applikazzjoni tajjeb.
ftit mixin ukoll. Nirringrazzjawkom il-ġdid tal-kooperazzjoni tagħkom. Yes, għall-Lodwa tajba, Sinjura De La Salle. Yes, okay, thank you. De La Salle. U għal Blake Mifsud, tinċemplu l-mama ta' Blake Mifsud, ħannaraw xini l-għazla tagħhom, wasalna fil-128 applikant. Tajjeb, Lodwa tajba, Sinjura, Lodwa tajba. De La Salle, grazzi Sinjura, grazzi auguri. Manna De La Salle għal Blake Mifsud. U s-senaddu għal Benjamin Vella li huwa 129 applikant. U nistennew li naqbdu mal-ġenituri tiegħu. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Saint Benil, grazie Signora, u auguri, grazie. Ekku, dik kienet l-għazla ta' Signora Vella, għattifel taħħa Benjamin. Najdu xaħġa dwar il-ftehim li għanna dwar l-iskejl tal-Knisja ġewwa Malta, kemm aħna fortunati. Yes, Lodwa tajba, Signora. St. Augustine, Signora, St. Augustine. All right, grazie, Signora, auguri. Ecco l'ado. Ecco dikja kienet l-għażla għal Alessandro Bonnici. Kont se ngħidilkom xi ħaġa dwar il-ftehim li għandna bejn dwar l-iskejjel tal-Knisja hawnhekk ġewwa Malta li jiffaċċi. Yes, Lodwa tajba, Signora. Hello. Yes, għal Benjamin, Signora. De La Salle College. Tażel għal De La Salle College. Sewa, grazie, Signora. Thank you. De La Salle College għal Benjamin De Bono. U issa tinċemplu l-mamata Dylan Camilleri. Għannaraw xini l-għazla taħħom. Tajjeb, dan il-ftehim li għanna dwar l-iskejjel tal-Knisja li fakru li għandu l-lun pratikament 40 sena. Yes, Lodwa tajba. Hello. Yes, għal Dylan, xini l-għazla tijak? De La Salle, grazzi Serta, grazzi. Mela De La Salle College għal Dylan Camilleri. U wasalna biex nimlew paġna oħra, paġna 17, u tinċemplu issa l-mama ta' Luigi Xiberras. Niftakru li dan il-ftehim kien frotta ħafna diskussjonijiet kultant anka jaħarqu bejn il-Gvern u l-Knisja u għalkemm il-ftehim uffiċjalment huwa firmat mill-Vatikan u l-Istat ta' Malta, r-Repubblika ta' Malta, dwar l-iskejjel tal-Knisja għandu żewġ partijiet prattikament fejn il-Knisja tagħti il-proprjetà l-art li kellha f'idejha tagħthom lill-Gvern bi prezz jissejjaħ soċjali, ġifieri bi prezz irħis. Yes, Lodwa tajba. Yes. De La Salle, grazie Signor. A Luigi. Grazie, napprezza Signora. Ekku mlejna paġna 17 ukoll u se ngħaddu għal paġna 18 u tinċemplu lil Michael Bezzina li naraw se tkun l-għażla tiegħu u għal 134 applikant. Naħseb minn għandu ftit ta' żmien jiftakar il-diskussjonijiet kbar li kellna dwar l-iskejjel tal-Knisja u mbagħad meta fl-aħħar intlaħaq ftehim meta l-Knisja ċediet il-proprjetà l-art li hija kellha. Yes, Lodwa tajba, Sinjura.
Hello. Hello. Mikael xtażel, Sinjura? All right, mela ħanamel no choice. All right, grazzi, Sinjura, grazzi ta' li xorta ċempiltinna ta'. Thank you, bye-bye. Mela, issa naddu għall-applikazzjoni li jmiss ta' 135 għanna l-ta' Giuse Gallia. Mela, l-ftehim li kien sar fl-1991 li permezz tiegħu mbagħad il-gvern kien wieħed ukoll li iħallas is-salari u l-parti l-kbira tal-ftehim huwa dan li l-gvern iħallas is-salari tal-impjegati fl-iskejjel tal-Knisja. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura, xtażel għal Giuse Della Sal. Grazzi, Sinjura, grazzi. U l-gvern kien wieħed mela li jibda jħallas is-salari għall-iskejjel tal-Knisja għall-impjegati tagħhom u għalhekk minn dak iż-żmien l-iskejjel tal-Knisja ma baqgħux jitolbu ħlas bħala miżata dan ma jitolbu biss donazzjoni neċessarja għaliex il-ftehim ma jkoprix l-ispejjeż kollha tal-iskola għalkemm ikopri ovvjament l-ispiża l-kbira għax l-ispiża l-kbira hija propju l-ispiża tal-impjegati, tal-għalliema u tan-nies kollha li jaħdmu fl-iskejjel. Yes, l-għodwa tajba. Ayrton xtażel, Sinjura? Santu Wistin, grazzi, Sinjura, grazzi. U hekk għandna għażla oħra, ngħaddu għal Matteo Zarb. U għalhekk l-iskejjel tal-Knisja minn dak l-ftehim sort of neħħew dan il-piż kbir li jridu jiġbru mill-fees, mill-ħlas li kienu jagħmlu l-ġenituri mit-tfal tagħhom. Yes, Sinjura Zarb, l-għodwa tajba. Bonġu. Għal Matteo Della Sal. Grazzi, Sinjura, grazzi. U hekk wasalna fil-138 applikazzjoni ta' Matteo Attart. U għalhekk prattikament l-iskejjel tal-Knisja ġew b'xejn sewwa dina id-donazzjoni kif qed ngħidilkom hija neċessarja titkopri daqsxejn biss l-ispejjeż li jsiru fl-iskola mhux tas-salarji għalkemm illum l-iskejjel ukoll għandhom xi impjegati li mhumiex fl-iskejjel tal-Gvern però li jħossu li huma neċessarji u ovvjament dawn ukoll iridu jitħallsu wkoll għax il-Gvern iħallas dak li huwa ekwivalenti ta' skont l-impjegati li huwa għandu fl-iskejjel tiegħu. Però nirringrazzjaw il-ġenituri tal-kollaborazzjoni kbira tagħhom, nitkellem f'isem l-iskejjel tal-Knisja kollha li napprezzaw ħafna s-sapport finanzjarju li intom tagħtu u dan huwa investiment propju fl-edukazzjoni ta' awliedkom tajjeb għaliex dan għajjen biex l-iskejjel dejjem jibqgħu attrezzati tajjeb u dejjem jibqgħu mixjin il-qudiem. Dan il-ftehim però ma kienx wassal biss ukoll għal dan il-ftehim finanzjarju wkoll, però kien wassal ukoll għal daqsxejn riorganizzazzjoni ta' l-iskejjel tal-Knisja stess. Yes, Sinjura Attart, l-għodwa tajba. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello, għal Matteo Della Sal. Grazzi ta' Sinjura, thank you Della Sal. Della Sal. Dan il-ftehim ukoll kien wassal daqsxejn. Ovvjament waħda naħseb aqqas kieku ma kienx hemm il-ftehim xorta li l-iskejjel tal-Knisja jsegwu l-kurrikulu nazzjonali li m'għandux ikun però kurrikulu li għandu jiddetermina id-dettalji kollha ta' dak li tgħallem l-iskola tajjeb linji prinċipali u dan għall-gwida u nimxu miegħu imma wkoll ħalli ftit spazju wkoll għall-libertà u l-inizjattiva ta' kull skola. Wassal ukoll għal riorganizzazzjoni fl-iskejjel tal-Knisja għaliex kellna diversi skejjel li kellhom
per eżempju skejjel sekondarji li magħhom kellhom xi klassi tal-primarja. Yes, good morning, good morning. Della Sala Luca, u xek, Sinjura? Grazzi, Sinjura Della Sal. Mela Luca għattart għanna l-iskola ta' Della Sal. Mela kienu wasal ukoll li dan il-ftehim kienu wassal sabiex issir riorganizzazzjoni tal-klassijiet fl-iskejjel tal-Knisja sabiex kull skola tkun tkopri livell sħiħ, mhux livell u biċċa. Yes, Lodwa tajba, Sinjura Darmanin. Good morning, Liam Stazel. Della Sal, ekku għanna dina l-għanżla u kol għal Della Sal u r-reġija jttajd li il-postijiet li kena għal Della Sal ittieħdu kolla, għalek issa fl-imkien naraw minn kienu dawn l-applikazzjonijiet ta' tfal ta' ġenituri li jintom għaziltu sabiex jinkidbu ġewwa Della Sal. U nibdew mill-ewwel wieħed li huwa Cortiz Zak, u mbagħad għandna lil Mike Mikallef, Ayat Zerafa, Luca Farrugia, Kai Grek, Mattias Fenek, Aiden Caruana, Mikael Gauci, Francesco Grek, Lucas Attard Bazon, Liam Caruana, Jan Caruana, Ben Zammit, Ben Picard, Luke Kassar, Kyle Vella, Jamie Allen Shikluna, Ben Teuma, Esten Grek, Giuseppe Calagero Vella, Jack Gallia, Tommy Bonnici, Nathan Paul Buzuttin, Jean-Marc Grishti, Andre Borch Caruana, Ben Chantar, Paolo Gauci Ballucci, Michael Caruana, Michele Colombo, Thomas Curmi, Jamie Catania, Luca Francesco Zammit, Connor O'Brien Edwards, Nathan Muscat, Teo De Bono, Luca Kamenzuli, Smer Jack, Mark Mikaic, Luca Benetti, Muscat Philip, Gregory Aquilina, Caden Abela, Leonardo Banavic, Leo Baldacchino, Blake Mifsud, Benjamin De Bono, Dylan Camilleri, Luigi Ciberras, Giuseppe Gallia, Matteo Zarp, Matteo Attart, Luca Attart u Liam Darmanin. Dawn huma l-applikanti, l-istudenti li issa se jibdew jattindu l-iskola ta' Della Sal College ġewwa il-Birgu. U issa nkomplu bl-għażliet tagħkom nsejħu lil mama ta' Ethan George Gatt u li għal-mija. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu, għal Ethan George Tazel. Sant'Agustin, grazzi Sinjura u auguri. Grazzi auguri. Mela Sant'Agustin għal Ethan George Gatt. U għekkim lejna u kol paġna 18, għal-bas il-nuċċali, għallina raħjar. Kun paġna 18 u naddu sal-paġna 19. Nċemplu l-applikant 142, Thierry Edgar Caixun. Caixun. Yes, good morning. Good morning. Your choice for Edgar? St. Benil's. Yes, thank you. Thank you. Good day. St. Benil's. St. Benil's għal Edgar. Unkomplu sa bl-applikazzjonijiet li missa ta' Jake Abela ta' 143 post. Kontet ngħidilkom xi ħaġa dwar il-ftehim tal-1991, mhux biss li huwa ftehim finanzjarju imma wkoll ftehim li wassal daqsxejn riorganizzazzjoni fl-iskejjel tal-Knisja. Kontet nagħtikom l-eżempju, kellna xi skejjel li pereżempju kienu skejjel sekondarji, però kien ikollhom yes, Signora Abela. Bonġu għal Jake Stazel, Signora. St. Benil's. Grazzi, Signora, grazzi.
St. Benilde għal Jake Abela. U issa ngħaddu għal 144 applikant. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Mela, għal Luka? No choice, u xek inti, Sinjura? Grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi, thank you, inti, grazzi. Għal Jan Attart, tinċemplu l-mama tijaw, 145 applikant. Mela, Sinjura Attart, l-għodwa tajba. Santu Wistin, grazzi, Sinjura, grazzi u auguri. Grazzi. St. Agustin għal Jan Attart u għanna applikazzjoni oħra l-esta. Issa din ngħaddu għal Luka Kakija 146. Dak li għad fil-rank order 146. Mela, kontit nirrakkuntalkom ftit il-situazzjoni li kellna skejjel tal-Knisja, per eżempju sekondarja, li kien ikollha wkoll il-Year 5 jew il-Year 6, jew tnejn li huma prattikament, jew tnejn li huma jew il-Year 6. Ħalli. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura? L-għodwa tajba. Għalluka? St. Benilde Stella Maris, grazzi, Sinjura. Grazie auguri, mela Sinjura Zlet St. Benilde, għal Luka Kakija, u sanna tinċemplu l-ġenituri ta' Greaves Connor. Mela kien ikollhom il-Year 5 il-5 sena u 6 sena u mbagħad sekondarja. Dan il-ftehim talab li skola tkun ċiklu sħiħ, jiġifieri jew għandek sekondarja sħiħa, jew għandek il-primarja sħiħa, jew għandek il-primarja u sekondarja sħiħa, ma mhux għandek is-sekondarja u biċċa mill-primarja. Tajjeb, u għalhekk dan kien gradwalment u mbagħad ftit daw is-snin, daw il-klassijiet fi snin differenti kienu twafqu sabiex kulħadd kull skola tkollha ċiklu sħiħ. U hekk it-tfal ikomplu mhux jiċċaqalqu minn skola għall-oħra mingħajr ma jkunu għadhom spiċċaw ċiklu sħiħ. Tajjeb. Niftakar li dan kien ukoll daqsxejn frott tal-fatt sabiex l-iskejjel ukoll ikollhom l-istudenti fl-iskejjel tagħhom, però kien iwassal għal ħafna ċaqliq anke fil-bidu. Yes, good morning, Mrs. Greaves, good morning. Bonġu għal Connor. No choice, okay, Signora, no choice. Okay, nimmaġina li Signora għal-kem mamli ċazla, un bat sa tamlinna xaħġa fuq il-waiting list, għax issa għanna diversi skejjel li inħalqu u l-għazla fost l-skejjel hija ristretta. Mela, kontit nitkelmu daqxej, yes, Signora Dalli, l-għodwa tajba? Bonġu, Signora. Għajdli? St. Benilde Stella Maris. Yes, grazzi, Signora. Grazzi. U issa ngħaddu għal 149 applikant, pjuttost huma ftit iktar bħala applikazzjonijiet imma dak. Yes, Signora Borch, l-għodwa it-tajba. Bonġu. Għal Jacob x'inhi l-għażla tagħkom? Santu Wistin. Grazzi, Signora. Grazzi u auguri. Ekku. U mlejna paġna oħra ngħaddu għal paġna 20 baqgħna l-aħħar 8 paġni. Tajjeb, u pass nimxu. Niftakru ftit daqsxejn din l-istorja li għaddejna minna, probabbilment intom il-ġenituri għextuha din l-istorja bħala studenti. Għaliex kienu jsiru eżamijiet biex tidħol fil-5 sena jew fis-6 sena, kienu jsiru eżamijiet ta' kull skola, ma kienx għadu jeżisti il-Common Entrance Exam, għax l-idea ta' eżami komuni, ġifieri eżami wieħed għal diversi skejjel u mhux kull skola kienet tagħmel l-eżami tagħha. Qabel kull skola kienet tieħu ħsieb li tagħmel l-eżami tagħha. U għalhekk kien daqsxejn ta' skarriġ kemm għall-atfal u anke għall-ġenituri tagħhom u ħafna ċaqliq.
dan il-ftehim tal-1991 ġab fit-tmiem dan l-iskumdita biex ngħidula hekk dan l-iskariġġ fost l-iskejjel, tajjeb fost l-istudenti u l-ġenituri. U naħseb anke l-iskejjel ġew iktar streamlined, skola sekondarja, skola primarja, jew skola primarja sħiħa mbagħad it-tfal ikomplu fis-sekondarja. Matul dan is-snin u mbagħad konna rajna wkoll daqsxejn bidla li mhijiex ikkontemplata essaġġ mhijiex fil-ftehim imma l-iskejjel tal-primarja li ħafna minnhom kienu imħaltin subien u bniet, il-maġġoranza minnhom saru bniet biss ħalli t-tfal bniet ikomplu fl-iskola sekondarja tagħhom tal-bniet u xi waħda tas-subien li kienet xi waħda li kienet imħalta wkoll, niftakar Stella Mares ġewwa Ħalbalzan li llum hija l-primarja ta' San Luigi li kienet saret skola tas-subien. Biex imbagħad illum erġajna kellna bidla oħra sabiex dina l-iskola minn skola tas-subien biss reġgħet inbidlet fi skola imħalta, ġifieri subien u bniet flimkien. U l-ewwel għattilkom li magħna għandna lis-Sinjura Amelia Kallejja, nirringrazzja tal-ħidma tagħha li hija għamlet bħala l-kap tal-iskola propju ta' dina l-iskola. Tajjeb, għamlet diversi snin u rad din it-tranzizzjoni u dan il-bidla kollha tal-ħidma tagħha. Kienet l-ewwel kap ta' dina l-iskola wara li kienu wafqu s-sorijiet imexxu dina l-iskola. Kien hemm is-sorijiet missjonarji u mbagħad kienet l-ewwel lajka li bdiet tmexxi dina l-iskola. Nirringrazzjawha tal-ħidma tagħha. Yes, l-għodwa tajba. No choice. Grazzi, Sinjura, u auguri ta' grazzi. Din hija l-għażla ta' Sinjuri Abela, no choice, mażlu l-ebda skola u ngħaddu issa għal 151 post. Għandna lil Francesco Piscopo. Tibdiliet oħra li ġab dan il-ftehim kien mela konna qed nitkellmu fuq il-riorganizzazzjoni tal-iskejjel li jkunu ċikli sħaħ, primarja sħiħa, sekondarja sħiħa. Ovvjament, yes, l-għodwa tajba, Sinjura? L-għodwa tajba. Għal Francesco xtażel, Sinjura? Sant'Agustin, grazzi Sinjura, grazzi u auguri. Sant'Agustin għal Francesco Piscopo. Dan il-ftehim ukoll kien jiddikjara li mhux biss l-iskejjel ikunu b'xejn manka li tfal jidħlu mela surgat l-għodwa tajba. Bonġu. Xtażel għal ħejs, Ser? Sant'Agustin, grazzi Ser, bonġu Sant'Agustin, grazzi. Sant'Agustin, St. Augustine għal ħejs Gatt. Idħul f'dawn l-iskejjel ma kellha tiġi titneħħal f'xi forma ta' ħlas jew ta' xi preferenzi u li jsir bi kriterju oġġettiv. U ta' min niftakru li għal kriterju oġġettivi li kienu ntażlu li għadna nħadmuhom sal-lum. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Mikallef. Bonġu għallijem xtażel. All right, Sant'Agustin, Sinjura, grazzi. Mela li jidħlu bi kriterju oġġettiv apparti xi każijiet umanitarji u anke kien iddaħħal ukoll il-kriterju tal-aħwa. Ma' żmien ukoll iddaħħal ukoll il-kriterju tal-impjegati, tat-tfal tal-impjegati. U l-kriterju oġġettiv li kienu ntażlu ma tantx hemm għadna sal-lum għadna ma sibniex oħrajn kienu l-eżami komuni, dak jagħti riżultat sewwa u dan kienet isir b'ħafna xogħol breqqa kbira dan l-eżami, tiftakru naħseb kemm kien kompetittiv u kemm wieħed kien joqgħod attent għar-riżultat tiegħu. U t-tieni waħda kienet il-polza. Jiena nixtieq nfakkar ukoll daqsxejn hawnhekk il-figura ta' Monsignor Giuseppe
Kien Giuseppe. Yes. Signora Ellu, l-għodwa tajba. Yes. L-għodwa tajba, Signora għal-Adem, xtażel? Saint Benil Stella Maris, sewa. Saint Benil Stella Maris. Mela dik kienet l-għażla ta' Sinjura Adem Ellu, nixtieq nfakkar il-figura ta' Monsignor Giuseppe Merċieqa li għex bħala Arċisqof ta' Malta, dam 40 sena Arċisqof ta' Malta, ħalla marka kbira naħseb fuq il-ħajja tagħna bħala poplu nisrani, u waħda mill-ħadmiet il-kbar tiegħu kienet propju fil-qasam tal-iskejjel tal-Knisja. Għex id-diffikultajiet ta' snin tmeninijiet sewwa. Yes, is-Sinjura Karsġo, l-għodwa tajba. Yes, Saint Benil San Benjamin, thank you. U se ngħaddu għal 156 applikazzjoni ta' Benjamin Aġus. Monsignor Merċieqa l-Arċisqof ta' Malta li għex id-diffikultajiet ta' sninijiet 80 kien anka jitla l-qorti u jiddiskuti u anka jiddialoga u ħad ċertu deċiżjonijiet importanti fosthom li tingħata l-proprjetà tal-Knisja lill-Gvern u bil-pattija mbagħad jitħallsu s-salarji tal-impjegati tal-iskejjel tal-Knisja, kienu wkoll instrumentali ħafna biex titwaqqaf din il-lotterija. Mela l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għajdli Stella Maris College. Grazzi, Signora. Grazzi, bye-bye. Mela St. Benil's. Xalkem għaltinna Stella Maris College l-ewwel snin ta' Stella Maris College jisiru ġewwa St. Benil's. Mbagħad it-tfal jitrasferixxu ruħhom għal Stella Maris. Signora Orsini, l-għodwa tajba. Hello. Good morning. Bonġu. Al Gianluca, Saint Augustine. Thank you, Signora. Thank you. Mela dik kienet paġna 20 u se ngħaddu għal paġna 21 u għall-applikazzjoni 158. Din għala il-fatt li wieħed jidħol permezz tal-polza kif għadna nagħmlu sal-lum hija wirt ta' Monsignor Merċieqa. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Sant Agustin, grazzi, Sinjura. Grazzi, auguri. Niftakru jien għadni fuq il-radio kienu jċemplu n-nies u jgħidulu maħniex kuntenti bdina il-polza u da għara tamlu x-ħaġa oħra u kien jgħidilhom għatun ipproponu li xi metodu ieħor li huwa oġġettiv, li huwa trasparenti u jiena nikkunsidrah. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Plumpton. L-għodwa, hello. Ma nafx jekk tlifniex il-linja, Sinjura Plumpton għal Timothy. L-applikat rank order 159, kważi wasalna fil-160. Ma nafx jekk tlifniex il-linja. Hello, Signora, yes. Hi. Al Timothy. St. Benil's. Thank you, Signora. Thank you. Bye-bye. St. Benil's. Tajjeb, dik kienet l-għażla ta' Sinjura Plumpton għal tifel tagħha Timothy. U se ngħaddu għal 160 applikazzjoni għandna lil Mark Zammit McIlhatton. Tajjeb, ħannaraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Mela, u permezz ta' dan il-ftehim tal-1991 kienet ġiet introdotta il-polza għadħul fl-ewwel sena kindergarten, għat-tieni sena kindergarten u għall-ewwel sena primarja. Ovvjament f'dawn l-etajiet żgħar ma setgħux isiru eżamijiet bħalma kienet isiru mbagħad fit-tmiem tas-6 sena primarja għadħul fl-ewwel sena sekondarja.
Din il-polza, ngħidilkom jiena niftakar sew Monsignor Merċiqa kien jiddefendija ripetutament fil-laqat tiegħu li kellu man-nies kemm pubblikament. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? No choice. All right, grazzi, Sinjura, grazzi. Grazie. No choice. No choice għal Mark Zammit McIlhatton u s-sanaddu għal 161 għanna l-Corny Ben. Tajjeb, u kien jiddefendi dina il-lotterija kienet xi ħaġa ġdida u damet ftit sa ma' indrat. Nrid nfakkar ukoll daqsxejn il-Father Dominic Sherry li kien jimplementa dina il-lotterija wkoll. Sewwa kien il-predeċessur tiegħi fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija u għamel snin kbar sa 2010 prattikament li kien jieħu ħsieb il-polza tal-iskejjel tal-Knisja. Naħseb min jaf daqsxejn l-istorja tagħha jiftakar li fl-ewwel snin kienet ma ssirx b'mod ċentralizzat imma kull skola kienet tagħmel il-polza tagħha. Yes, Mrs. Corny, l-għodwa tajba. Bonġu, Alben, xini l-għażla tiegħek? St. Benedict Stella Maris. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. U kienu jisiru l-polots mela għal kull skola. Bil-konsegwenza li diversi nies kienu japplikaw. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Perici. Hello? Yes, għal Jamie. Muxata. All right, grazzi, Sinjura, grazzi tal-li waġibna xorta ta' napprezza. Thank you, bye-bye. Jina napprezzaw u koll li anka meta ma tkunux sa tażlu skola xorta twieġbu t-telefonata tagħna tajjeb ma noqdux ninkwetaw li xaħat mux itnaqbduh jew li jinqabeż u hekk inkunu nafu kulħadd u anka min tisegwina jkun jaf x'kienet l-għażla ta' dak li jkun mhux imbagħad wara jitfaċċa xi għażla ma nafux minn fejn u ma nistgħux nispjegaw minn fejn niżlet hekk b'mod trasparenti intom. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu. Sant'Agustina al-Kajl. Grazie, Signora. Grazie. Sant'Agustina al-Kajl, Kurmi. U għekkim tela dan il-post u kol. U s-sanaddu għal Zek Drago. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Good morning. Għal Zek. St. Benedict, grazie. U nsejħu l-mamata Benjamin Grek, 165 applikazzjoni. U bdina l-għanżla sta nimlew ukoll nkunu mlejna il-paġna 21. Ftit risqin lej it-tmiem nirringrazzjakom. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. X'tażel inti għal Benjamin? Sant'Agustin, grazzi, Sinjura, grazzi, auguri. U għakkim lejna paġna oħra u naddu għal paġna 22 bħalissa tinċemplu l-ġenituri ta' Michele Bonavija Montfort. Tajjeb, naraw sa tkun l-għażla tagħhom. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, għal Michele St. Benedict, grazzi, Sinjura, grazzi. U issa ngħaddu għal Leo Paċ. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello? Sinjura Paċ? Hello? Għal Leo x'tażel, Sinjura? St. Benedict, grazzi, Sinjura, grazzi, napprezza. U issa għandna twins oħra, tanti, Arthur u Alexander, ħanna raw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tagħhom. Tajjeb.
Mela konna qed nitkellmu ftit fuq l-istorja. Yes, hello Signora. Yes. Stella Maris St. Benils. Grazzi Signora, grazzi e auguri, auguri. Ekku dika l-għażla tas-Sinjuri tanti għat-twins tagħhom. U issa ngħaddu għal Jack Manjon qegħdin ċemplu l-ġenituri tiegħu sabiex jgħidulna x'inhi l-għażla tagħhom. Mela kont qed ngħidilkom li għall-ewwel snin din il-polza għad-dħul fl-iskejjel tal-Knisja kien hemm min saba diffiċli biex jaċċetta, kont qed ngħidilkom li Monsignor Merċija kien jiddefendi għadina pubblikament kemm fuq ir-radio kemm fil-laqat man-nies. Ma kienx paġna magħluqa, ma kien lest li jikkonsidra affarijiet oħra ma ċertament li rrid kriterju ta' trasparenza. Mis-Sinjura Manjon, l-għodwa tajba. Good morning. St. Augustine għal Jake. Sejjeb, Sinjura, grazzi. Grazzi, grazzi. Dan ix-xogħol kien jitwettaq minn Father Dominic Sherry u bil-kollaboraturi tiegħu u llum aħna nkoplu propju fuq dina l-istess linja. Kont qed ngħid f'daqsxejn li fuq il-polza li kienet issir f'diversi skejjel bil-konsegwenza li diversi nies ovvjament kienu japplikaw fid-diversi skejjel għall-atfal tagħhom. Kien ġieli r-reżulta jiena nisma' min jirrakkonta li t-tifel tiegħu jew t-tifla tagħha telat fi 3 skejjel jew fi 2. U sintendi kellna ħadd ieħor li kien ma jitlalu fl-ebda waħda tajjeb. Għalhekk imbagħad ittieħdet id-deċiżjoni li din il-polza tiġi ċentralizzata u ssir polza waħda l-iskejjel kollha u mbagħad in-nies jażlu mela l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, x'inhi l-għażla tiegħek għal Tim? Għal St. Benils, grazzi Sinjura, grazzi. Għal St. Benils. Umbagħad u kienu jażlu, però l-għażla qas kienet issir bħalma qiegħda ssir illum wara li titla' il-polza, pjuttost dak li jkun kien jagħti l-preferenzi tiegħu u it-tfal kienu ovvjament skont ir-riżultat tal-polza mbagħad kienu jitqasmu. Yes, is-Sinjura Muscat, l-għodwa tajba. Yes, għal-Luka, Sinjura. St. Francis Imsida. Grazzi, Sinjura. Grazzi, St. Francis Imsida. St. Francis Imsida għal Luka Muscat. U sanaddu għal Drew Delmar li huwa 172 applikant li għandna, l-aħħar wieħed li għandna fil-paġna 22. Wasalna biex nimlew paġna oħra. Mela konna din ngħidu li din il-polza kienet l-ewwel fid-diversi skejjel u mbagħad ġiet ċentralizzata. Mela Sinjura Delmar, l-għodwa tajba. Santu Wistin, grazzi Sinjura. Grazzi, grazzi, grazzi. St. Augustine, mela għal Drew Delmar u mlejna paġna oħra u se naġru għal paġna 23. U għandna issa lil Mattias Dingli Bruno bl-applikazzjoni ta' 173 fil-rank-order. Mela, dak li jkun kien jagħti l-preferenza mal-applikazzjoni u skont ir-riżultat tal-polza mbagħad kienu jieħdu konsiderazzjonijiet il-preferenzi, l-ewwel preferenza kienet tintuża sakemm ikun hemm post f'dik l-iskola li dak li jkun xta' u mbagħad jekk dik l-iskola tkun diġà kienet tintuża t-tieni preferenza. Din kien metodu li bqajna nużaw sal-2010 prattikament. Yes, l-għodwa it-tajba. L-għodwa it-tajba. Għal-Mattias tażel, Sinjura? Santu Wistin, Santu Wistin. Grazzi, Sinjura.
kienet l-għażla ta' Sinjuri Dingli Bruno u s-sanaddu għal Sinjuri Zammit għal ġenituri ta' Jack Zammit li jgħat fil-174 post. Mela dik kienet is-sistema li kienet tintuża dak iż-żmien u mbagħad meta fl-2010 konna din qed inneħħu l-common entrance u nagħmlu dan ir-reviżjoni kollha konna ddeċidejna li flok tibqa' ssir jingħataw il-preferenzi minn qabel l-għażla tibda ssir b'mod immedjat wara l-għażla. Ekku l-għodwa it-tajba, Sinjura? Hello. X'tażel għal Jack? St. Benils, grazzi Sinjura, grazzi. L-iskola ta' St. Benils ukoll għal Jack Zammit. U minn dak iż-żmien u issa sirna nagħmlu l-għażla wara li tittella il-polza flok jingħataw il-preferenzi minn qabel u n-nies jitqasmu skont il-preferenzi tagħhom. Ngħaddu għal Noa Farrugia, yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. St. Augustine, thank you, Sinjura, thank you. Thank you, bye-bye. Bidl-oħra li kienet saret l-2010 kienet li inħoloq il-kunċett ta' skola bla kontinuità. Kenna għandna fiż-żewġ livelli mill-Kinder 2 għal Year 1 għall-ewwel sena primarja u mis-6 sena għall-ewwel sena sekondarja. Yes, Sinjura Zoppardi, l-għodwa tajba. Santu Istina għal-zek. Tajjeb, Sinjura, grazzi, auguri. U issa ngħaddu għal Jake Spiteri 178. Ftit risqin lejn it-tmiem ta' din l-għażla ta' din is-sessjoni fejn intom tagħmlu l-għażla tagħkom madħul fl-ewwel sena primarja tas-subien. Tajjeb, kont ngħidilkom li fl-2010 barra li biddilna ħejna dik tal-preferenzi minn qabel u l-għażla ssir wara, konna wkoll ħloqna l-kunċett ta' skola bla kontinuità. Dan sar japplika kemm fil-livell mill-Kinder 2 għall-ewwel mit-tieni sena kindergarten għall-ewwel sena primarja u anke mis-sitt sena primarja għall-ewwel sena sekondarja. Yes, Sinjura Spiteri, l-għodwa tajba. Good morning. Għal Jake. Stella Mares St. Benils, ġifieri, yes. Grazzi, Sinjura, grazzi. St. Benils mbagħad ikompli ġewwa Stella Mares. Issa tinċemplu għal Zak Camilleri. Peress li kien tneħħa l-eżami ta' dħul għal common entrance, l-eżami komuni għal dħul fl-ewwel sena sekondarja, allura tfal kienu allura jidħlu permezz tal-eżami ma kienx dawk li ma kellhomx skola fejn setgħu jkomplu, kienu jkollhom joqogħdu għall-eżami u jekk jgħaddu mill-eżami kienu jkomplu fl-iskola. Yes, Signori Camilleri. Good afternoon. Għal Santu Westin. Grazzi, Signora, grazzi. Ekku għal Santu Westin, Zak Camilleri. U issa tinċemplu l-ġenituri ta' Giuseppe Formosa. Allura issa sar possibbli li tfal li jkunu fi skola tal-Knisja ikomplu fi skola tal-Knisja oħra, bħalma jagħmlu tfal li jkunu fi skola tal-Knisja li għandha l-kontinuità u allura jibqgħu tilgħin fl-istess skola tajjeb. Dan kien prinċipju li kienu xtaqgħu ħafna l-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja u anke l-awtoritajiet tal-iskejjel tal-Knisja kienu nsistew ħafna fuq fis-snin tmeninijiet u kienu irnexxielhom li kienu ġiġa qed japplikaw fejn kienet ġiġa teżisti l-kontinuità tajjeb, ġifieri skejjel li għandhom kemm il-primarja u kemm is-sekondarja. It-tfal mhux jagħmlu l-primarja mbagħad iridu jagħmlu lotterija oħra jew eżami ieħor biex ikomplu fis-sekondarja, ma kellhom il-kumdità id-dritt li jkomplu fl-istess skola. Dan mbagħad applikajnieh ukoll għal dawna it-tfal li m'għandhom li qegħdin fi skejjel li m'għandhomx sekondarja. Tajjeb u għadna nużaw sal-lum dan il-kriterju
ma tantx għandna skejjel minnhom tajjeb ukoll. Tajjeb, mis-Sinjura Formosa, l-għodwa tajba. Bonġu, ser, bonġu. Għal Giuseppe, St. Benil's. Thank you, sir, thank you. St. Benil, good day. St. Benil, għal Giuseppe Formosa. U s-sanaddu għal Michele Xkembri. Għal Michele Xkembri l-182 applikant. U bekk nkunu għadin nimlew ukoll din il-paġna 23. Mela, li għanna skejjel għal-bniet kull ma għanna skola waħda li m'għandix kontinuità. L-skejjel tal-bniet minn dejjem kellhom din il-faċilità ta' kontinuità, yes? Sawa. Alright. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Xkembri? Hello, xtażel, Signora, għal Michele? St. Augustine College, grazzi, Signora, grazzi u auguri, grazzi, bye-bye. U hekk għandna l-għażla ta' din is-Sinjura wkoll mlejna paġna 23. Mela fil-każ tal-bniet għandna kontinwità fil-maġġoranza tal-iskejjel barra fi skola waħda li hija ta' Teresa Nuzzo il-Marsa. U dawn allura llum japplikaw bil-kriterju ta' skola bla kontinuità u jkomplu fi skola tal-Knisja oħra sekondarja. Mentri fil-każ ta' Subien għandna kemm l-iskola ta' Teresa Nuzzo li m'għandix sekondarja u anka għandna l-iskejjel ta' St. Francis li mela Sinjura Muscat l-għodwa tajba. Ħaj, għal Max, Sinjura? No, ċoħ. Viva, Signora, grazzi, Signora, auguri. Mela, no choice, ma tagħmel l-ebda għażla ta' skola, Signora Muscat, għaliex ukoll din hija waħda minn dawk li applikat biż-żewġ kriterji u għalhekk bil-kriterju tal-aħwa diġà daħal fejn qiegħed ħuh. Yes, Signor Gat, l-għodwa tajba, bonġu ser. Good. No choice. Grazzi tagħna, apprezza. Grazzi, thank you. Ekku, mela dik kellna għażla oħra ta' no choice u issa ngħaddu għal 185 applikant għandna lil Markus Farrugia. Tajjeb. U ngħidilkom daqsxejn l-istorja tal-skejjel bla kontinwità u kont nitkellem fuq l-iskejjel ta' St. Francis fejn il-bniet għandhom l-iskola sekondarja tkellimna ftit ilu fuqha ġewwa ta' Sliema, St. Francis School. Allura l-bniet li qegħdin fl-primarji ta' Birkirkara, l-Imsida u Kospikwa ta' St. Francis ikomplu ġewwa St. Francis ta' Sliema, imma s-Subien peress li qed m'għandhom skola ta' Subien ikomplu fis-skejjel oħra tal-Knisja u jieħdu sem fil-polza, fit-tieni polza jaqbżu l-ewwel polza għalhekk għandna żewġ polots, polza ta' partiċipazzjoni u l-polza tal-għażla, għaliex dawn it-tfal nirriservawlhom post u jieħdu sem fit-tieni polza. L-għodwa tajba ser? Yes, sewwa. Fej ħadibatuh ser? Il-flima skola. St. Benil's, grazzi ser, grazzi. Auguri. Mela St. Benil's għal Markus Farrugia u issa ngħaddu għal Kane Abela, tajjeb. Mela l-iskejjel ta' St. Francis is-Subien ikomplu fl-iskejjel tal-Knisja l-oħra billi anke dawk ta' Teresa Nuzzo billi jieħdu sehem fit-tieni polza fil-polza tal-għażla u mbagħad jagħmlu għażla skont ir-riżultat tat-tieni polza tajjeb il-polza tal-għażla u hekk nerfgħulhom post ukoll. Barra dan il-livell kellna wkoll problema jew l-istess sitwazzjoni fil-livell bejn it-tieni sena kindergarten u l-ewwel sena primarja. Hemmhekk għandna l-iskejjel kindergardens ta' St. Angela, ta' sorijiet ta' l-Orsolini, li m'għandhomx skola primarja. Fil-passat daw il-tfal kienu jerġgħu jieħdu sehem fil-polza għadħul fl-ewwel sena,
u jekk kienu jiġu minn qudiem ovvjament kien ikollhom post, jekk jiġu minn tal-aħħar ma kienx ikollhom post. U għalhekk ukoll erġajna ħloqna dina s-sistema taż-żewġ polots sabiex dawn it-tfal nerfgħulhom post fi skola tal-Knisja u allura jieħdu sehem fit-tieni polza ma jażlux qabel ħaddieħor imma għandhom post merfuħ. U għalhekk issir l-ewwel polza u t-tieni polza. U għalhekk it-tfal issa li jkunu fi skola ta' St. Angela ikomplu fi skola oħra tal-Knisja. Tajjeb bħalissa din inċemplu lill-ġenituri ta' Kane Saliba 186 applikant, il-ħin bħalissa ħannaraw kif wasalna fil-ħin, il-ħin bħalissa huwa l-ofsinhar u 10 u 12 minuta, anzi l-ofsinhar u 12 minuta. Ma kontx irrealizzajt li għadda daqshekk ħin nittamaw li forsi san-nofsija nlestu wkoll tajjeb. Ftit risqin lejn it-tmiem ukoll kull ma baqgħna 4 paġni oħra wasalna fil-186 applikant u b'kollox għandna 216. Jiġifieri għandna 10, 20, 30 applikant ieħor jekk mhux qed nisbalja sakemm nispiċċaw dawn l-applikazzjonijiet. Nimxu pass. Dawn huma l-iżviluppi li kont ngħidilkom li ġraw matul is-snin fil-iskejjel tal-Knisja, niftakru li qabel is-sena 1991 qabel ma kellna l-ftehim tal-iskejjel tal-Knisja, kien diġà kien hemm ftehim ieħor kien għadu parzjali fejn kien bedgħu jitnaqsu l-ħlasijiet li kienu jagħmlu l-ġenituri u dan. Imma qabel kienu għadhom jien niftakar ta' kont għadni żgħir jien li dak li jkun kien iħallas il-fi. Dejjem kien isir sforz ukoll sabiex din il-fi li l-miżata li wieħed kien ikollu rrid iħallas għall-iskejjel tal-Knisja tkun mill-inqas possibbli. Dan kien jintlaħaq prinċipalment bil-fatt li f'ħafna mill-iskejjel tal-Knisja kien hemm ħafna edukaturi, ħafna għalliema li kienu jkunu reliġjużi, saċerdoti, reliġjużi, sorijiet, u dawn ovvjament kienu jagħmlu x-xogħol tagħhom pjuttost bħala parti mill-ħidma tagħhom tal-kongregazzjoni u salarju prattikament ma kinux jieħdu, jew kienu jieħdu xi ħaġa żgħira alla jxin ta' kuljum min kien jieħu għax ħafna drabi kienet tingħata b'xejn. Għalhekk il-miżata kienet tinżamm baxxa sabiex ħafna nies, ħafna familji jkunu jistgħu jilħqu jibgħatu wkoll it-tfal tagħhom fi skola tal-Knisja. Imma xi ħaġa kienet trid titħallas għaliex għandek mhux biss il-manutenzjoni u l-iżvilupp tal-iskola imma anke l-ħlas tas-salarji li kienu jridu jitħallsu permezz ta' dawn il-miżati. Mela minn skejjel li kienu jħallsu l-miżati ġejna skejjel li l-pis il-kbir sar jitħallas illum il-gvern frott tal-partit li nistgħu ngħidu li sar bejn il-Knisja u l-gvern li ngħatat il-proprjetà l-art li kellha l-Knisja lill-gvern u l-gvern itħallas is-salarji tal-impjegati fl-iskejjel tal-Knisja. Dan il-ftehim jiena meta niltaqa' anke ma' kollegi minn barra minn Malta, xi pajjiżi, xi ftit pajjiżi għandhom ftehim simili, però ta' min jinnota li mhumiex ħafna dawk il-pajjiżi li għandhom dan il-ftehim simili u ħafna mill-iskejjel tal-Knisja barra minn Malta huma skejjel fejn wieħed irid iħallas il-miżata sabiex ikun jista' jattendi fihom, tajjeb. F'xi skejjel f'xi pajjiżi wkoll sabiex jingħata għajnuna lil dawk li inqas jistgħu il-miżata kultant tkopri wkoll lill-studenti li huma batuti tajjeb. Il-miżata ta' min jista' jħallas tkopri lill-oħrajn ukoll sabiex ikun hemm servizz mhux għal min jista' biss imma għal kulħadd jew laqas kemm hu possibbli tajjeb. Din hija l-iżviluppi li ġraw matul dawn is-snin f'dawn l-iskejjel. Rajna wkoll żviluppi ta' bini ta' skejjel tal-Knisja matul dawn is-snin, bħalissa qed niftakar pereżempju l-iskola ta' Dorotej ta' kemm ġewwa ta' Sliema li kibret, però dan sar qabel il-ftehim, però mbagħad wara wkoll fl-aħħar għandna s-Sinjura Saliba l-għodwa tajba. Hello.
Bonġu, Sinjura, bonġu. Għal-kejn xini l-għazla tijak? St. Benils, grazzi, Sinjura, grazzi. Mela l-għazla ta' Sinjura Saliba ja St. Benils għal-kejn Saliba u se ngħaddu għal-Liam Paċ. Kontit ngħidilkom fuq l-iskola ta' Dorotej, li wkoll pereżempju kienet ġewwa l-Imdina fejn il-Katedral tal-Imdina, u mbagħad bnew dik l-iskola sabiħa li għandhom veru spazjuża. L-unika wieħed mill-ftit postijiet naħseb li baqa' li m'għandux problema ta' parking. Ġewwa Ħażebbuġ, fit-tarf ta' Ħażebbuġ kif titla' tella minn Ħattard u naraw l-iżvilupp ta' dina l-iskola. Naraw is-sorijiet ta' Santa Monika li bnew l-iskola tal-Gżira fejn il-Pixxina Nazzjonali u mhux il-bogħod mill-Università tajjeb, dak kien żvilupp ieħor. U tant żviluppi oħra semmejna l-iżvilupp tal-primarji fil-iskola ta' Sant'Agustin, ta' Seminarju u ta' St. Paul's Missionary College, tajjeb, u għajna għaddejjem b'dan l-iżvilupp. Barra minn dan l-iskejjel l-oħra wkoll min żidxi klassijiet ukoll kabbar u ġab pereżempju min kellu 2 klassijiet u ġabhom mar 3 u sar ħafna żvilupp fl-iskejjel. Nistgħu ngħidu li f'Malta f'dawn l-aħħar 20-30 sena, għalkemm naħseb minn dejjem f'Malta sar ħafna l-iżvilupp, jekk naqbdu dawn l-aħħar 200 sena mhix xejn, prattikament mhix xejn għax mindu telqu l-kavallieri naħseb ma ħallewna l-ebda skola primarja jew sekondarja, l-edukazzjoni prattikament bdiet f'Malta fil-livelli dawn primarja u sekondarja u anke tal-kinder, bdiet fi żmien l-Ingliżi nistgħu ngħidu u mhix xejn illum għandna skejjel għal kulħadd tajjeb kemm fuq tal-gvern, ġifieri, tal-Knisja u anke dawk indipendenti privati. Nirringrazzjaw il-bambina għandna sistema edukattiva li tilħaq lil kulħadd. Qegħdin inċemplu bħalissa lis-Sinjuri Paċ, ġenituri ta' Liam Paċ, sabiex jgħidulna x'inhija l-għażla tagħhom. Żviluppi ieħor li sar fis-sistema ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja naħseb wara s-sena 2010 bqajna nużaw prattikament l-istess sistemi, apparti li l-fatt l-ewwel kont se nsemmilkom ukoll fil-każ ta' San Luigi għattilkom li kienet primarja imħalta kowed u mbagħad saret tas-subin biss. Yes, is-Sinjura Paċ l-għodwa it-tajba. Mela, għallijem, Sinjura x'tażel? St. Benils, grazzi. St. Benils. Mela, interessanti li wara ftit ta' snin ilu, xi 3 snin ilu, l-iskola ta' San Luigi iddeċidew ukoll li jerġgħu isiru skola imħalta subien u bniet, ma baqgħu skola biss tas-subien, imma issa reġgħet saret skola tas-subien u l-bniet. L-istess għamlu sena qabel il-kulleġġ ta' St. Albert ġewwa il-Belt. So, yes, l-għodwa tajba, Sinjura? St. Benils, grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Benils, sewa, u nara dan l-iżvilupp ukoll fl-iskejjel tal-Knisja mela. Hawnhekk nistgħu ngħidu li l-ewwel nies li ddeċidew li jkollhom mhux il-primarja, il-primarja qatt ma kienet diffikultà li jkunu tfal imħaltin, imma pjuttost fil-livell sekondarji kienu l-għodwa tajba. Fejn għatli, Sinjura? St. Augustine, sewa ta' grazzi Sinjura, grazzi napprezza St. Augustine, Sant'Agustin għal Zek Abela. Yes, is-Sura Ġus l-għodwa tajba għal Benjamin. St. Augustine, grazzi sir, grazzi. St. Augustine għal Benjamin Ġus imlejna paġna 24 u naddu għal paġna 25 fejn għandna lil Zejn Kalleja. Kienu l-iskejjel privati indipendenti li l-ewwel ħolqu l-iskejjel
imħalta fil-livell sekondarju, tajjeb, mbagħad ħafna iktar tard ftit ta' snin ilu anka kienu l-iskejjel tal-gvern li ddeċidew ukoll li fil-livell sekondarju jiġu introdotti l-iskejjel imħalta u issa f'daw l-aħħar snin anka xi skejjel tal-Knisja ddeċidew li jmorru biex ikunu skejjel imħalta, ġifieri ksubien u bniet flimkien. Bħalma għamlu l-iskejjel indipendenti u anka tal-gvern nistgħu ngħidu, għal volja tal-gvern hemm ftit differenza, fl-iskejjel indipendenti u f'dawk tal-Knisja l-iskejjel imħalta qed jiżviluppaw gradwalment, xirrid ngħid biha, sena wara l-oħra. Mhux tindaħlu t-tfal subien u bniet pereżempju fis-sekondarja ġejjin minn kull imkien, imma qed nintroduċuhom fl-ewwel anzi fit-tieni sena kindergarten fil-każ ta' San Luigi ta' St. Aloysius College u issa fl-ewwel sena kindergarten għal St. Albert the Great College fl-ewwel sena kindergarten u jibqgħu tilgħin flimkien minn sena għall-oħra. Allura daw il-tfal ħajkunu trabbew flimkien, ħajkunu qattaw 6-7 snin flimkien, meta jaslu fis-sekondarja u jibqgħu għaddejjin flimkien tajjeb, allura jkunu draw lil xulxin minn ċkunithom u jafu lil xulxin sewwa. Naħsbu li din hija sistema li ħatejn biex ma jkunx hemm diffikultajiet kbar meta naslu fil-livell tas-sekondarja u dawn ikunu flimkien. Bħalissa din inċemplu lil ġenituri ta' yes. L-għodwa tajba, Sinjura? Yes, x'inhi l-għażla tiegħek għal Zejn? St. Augustine. L-għodwa tajba, Sinjura, grazzi. St. Augustine għal Zejn Kallejja. U hekk wasalna fil-192 applikant u tinċemplu lil Noah Borg, il-Noah Borg. U mela sar dan it-tibdil ukoll fl-iskejjel tal-Knisja għal-qas f'żewġ skejjel tajjeb. Noah Borg, yes, l-għodwa tajba ser? Bonġu Sinjura, yes, l-għodwa tajba? St. Augustine, thank you Sinjura. Thank you, bye-bye. St. Augustine għal Noah Borg. Tajjeb. Mela għandna daw żewġ skejjel li qelbu għal skejjel imħalta. Għadhom fil-fatt fil-livell primarju fejn għadhom ma wasalniex għal livell sekondarju fejn it-tfal ikunu diġà imħalta anka f'dan il-livell sekondarju għalkemm sena wara l-oħra risqin biex naslu f'dan il-livell ukoll. Dwar id-dħul fl-iskejjel tal-Knisja, il-proċess kif żviluppajnieh fis-sena 2010 komplejna bih prattikament sa sena ilu. Mhux għax biddilnieh f'din l-aħħar sena, imma ħabba l-COVID kif tiftakru s-sena l-oħra kellna nibdlu daqsxejn il-mod kif isir. L-għażla tal-iskola ma kienitx issir bħalma qed nagħmluha propju bħalissa qabel, ma kienet issir billi intom il-ġenituri kontu tkunu preżenti f'sala kbira, tajjeb konna nsejħulkom wieħed wara l-ieħor, mhux bit-telefon imma kontu tkunu preżenti fis-sala, toħorġu mis-sala kontu tmorru tagħmlu l-għażla tagħkom fl-uffiċċju tajjeb u tiġi rreġistrata hemmhekk. Kien ikollkom anke l-opportunità li f'dak il-mument tiltaqgħu mal-kapijiet tal-iskejjel u forsi tistaqsuhom xi ftit tal-informazzjoni u tagħmlu l-ewwel konoxxenza magħhom. Din il-fatt li tiltaqgħu mal-kapijiet tal-iskejjel riżolvejnija permezz tal-laqgħa li għamilna l-bieraħ flimkien, ovvjament fiċ-ċirkostanzi li qegħdin ma nistax tkun laqgħa bil-preżenza fiżika ma laqgħa online u l-għażla flok qegħdin intom qudiemna llum qegħdin intom ma' quddiem magħna billi permezz tissegwuna fuq l-screens tagħkom u tagħmlu l-għażla billi aħna qegħdin inċemplulkom tgħidulna x'inhi l-għażla tagħkom u aħna nirreġistraw hawnhekk pubblikament. U biex tgħinna propju li jimxi kollox tajjeb magħna dejjem ikollna n-nutar din id-darba għandna lil
Dr. Mary Greg Paċ li tatina dan is-servizz, nirringrazzjaw li għattat il-ħin maħħallu lejnila nofsta nara unek maħna. Tajjeb, issa bħalissa din inċemplu l-Sinjuri Manġon ta' ġenituri ta' Feliciano. Wasalna fil-194 applikazzjoni. Tajjeb, għarridu naslu sal-216. Nitolbukom, sinjuri, biex tkomplu s-seguna u tistennew il-telefonata tagħna ħalli m'għandumux nistennew. Żviluppi oħra l-qoddim min jafsa. Yes. Kallejja ta' Zajn, ġifiri. All right. Ma baqanna biex nieħdu l-oħrajn, baqanna postijiet fl-oħrajn ħan naraw nistgħu x'inkomplu. Iwa nisma'. All right, sinjuri, għandna ftit ta' għandna bżonn niddedikaw ftit ħin sabiex għandna ġenituri jiddeċidu x'inhi l-għażla tagħhom. U nkunu nistaw nkomplu immexxu nitolbukom biex il-kol flimkien nieħdu ftit paċenzja b'xulxin ħalli kollox jimxi kif suppost tajjeb. Nagħtu ċans li din il-familja tagħmel l-għażla tagħha. Mela baqgħanna postijiet jiena ħanneħħi daqsxejn nuċċali ħanara nistax nara kemm baqgħanna postijiet ma jirnexxilix narhom għaliex l-iskrin huwa daqsxejn il-bogħod. Baqanna naħseb St. Augustine, St. Benilde u St. Francisco Spiqua. Mentri l-iskejja l-oħra imtlew. St. Francis imsida baqanna u St. Francis imsida baqanna post ieħor, yes. Sewa. Iva, mela, Iva ndaħlu għom online. Mela, sinjuri, għanna revizjoni ta' familja lek weħilna daqxejn, għanna tal-applikazzjoni tal-191 applikant, hija ta' Zejn Kallejja, kif intom stajtu segwu dawn għażlu l-iskola ta' Sant'Ugustin, pero wara diskussjoni li kellhom bejnietom jixtiequ jibdlu din l-iskola peress li ma sarux għażliet oħra li kif tajt imtliċċi skola jistgħu jibdlu l-iskola. Aħna kif bħalma wieħed jista' jinkiteb. Yes, l-għodwa tajba, sinjura. Nattini darba għajdinna, sinjura. Sejn All right, signor, ma importax. All right, St. Benilde, grazie, signora. Mela, signori għazlu St. Benilde. Nishtiq nispiega daqxejn, forsi min jgħid li kif dawn ittuhom il-permess li jibdlu. Jiena rrid infakkar li anka meta wieħed joqgħod fuq il-waiting list, dan qiegħed u jingħata l-opportunità li jażel skont il-waiting list da jkun qiegħed jibdel skola tajjeb. Ġifiri dak l-iskola tista' tibdilha sakemm ovvjament l-iskejjel għadhom ma mtlewx għax kieku ngħidu St. Benilde laħqet imtliet u musta nħassru mbagħad musta ngħidu xi ħadd li nkiteb ġo St. Benilde ngħidulu isma' daw bidlu l-ħsieb ħanaqalgħu lilek il-barra u ndaħlu lil daw flokok, imma kienet baqa' postijiet ġewwa l-iskola St. Benilde dawn kellha għandhom iċ-ċans li jażlu St. Benilde sewwa. Bħalma iktar l-qoddim għat jagħmlu oħrajn li jkunu fuq il-waiting list jħallu l-iskola li nkunu nkitbu fija u jażlu skola oħra. Dawn huma affarijiet li jiġru u rridu nieħdu daqsxejn paċenzja b'xulxin. Nittamaw li issa nkunu nistgħu nkomplu bil-proċess tal-għażla tagħkom bħalissa din inċemplu lill-ġenituri ta' Feliciano Manġon u wasalna fil-194.
Tajjeb, nistennew naraw se tajdunna l-ġenituri. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Tajjeb, Sinjura, għal St. Benil's mela, grazzi. Grazzi grazzi. St. Benilde. Għal Feliciano Manġon. U naddu sal-195 applikant għanna l-Tim Bonnici, din inċemplu l-mama tijaw sabiex tajdinna xini l-għazla taħħom. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. St. Benilde, grazzi Sinjura, grazzi St. Benilde għal Tim Bonnici. All right. Mela issa naddu għal Jan Kassar li huwa fil-post 196 Jan Kassar. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Anzi naħseb, yes, good afternoon. Yes, Saljan. St. Benilde. Grazzi u auguri. Jina naħseb irrid nibda l-diska tiegħi u flok ngħid l-għodwa tajba rrid nibda ngħid wara l-offsinar it-tajjeb. Tajjeb, x'issa l-offsinar da u mixjin ġmielu. Yes, is-Sinjura Olivari, l-għodwa tajba. Għal Luka. St. Augustine, thank you, Sinjura, thank you. U issa ngħaddu għal mama ta' Liam Kassar 198. U dal-waqt nkunu lejna paġna oħra nkunu risqin lejn l-aħħar żewġ paġni li baqalna ta' applikanti għal din is-sessjoni tal-lum. Infakkar li wara li nkonkludu din is-sessjoni, yes, l-għodwa tajba, Sinjura. St. Augustine. Thank you, Signora. Thank you. Bye-bye. Mela n-noz l-oħra għal St. Augustine, St. Augustine. Nis of ta' North Africa li jumbat spiċċanka ġewwa Milan. U naħseb il-kol tafu min kienet il-mama tiegħu Santa Monica. Kienet titlob għal konverżjoni tiegħu meta kien għadu żagħżugħ, sajjeb. Issa wasalna fil-199 applikant. Jan Kassar Brinkaw. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Xtażel għal Jan St. Francis imsida. Grazzi, Sinjura. Grazzi, mela St. Francis imsida għal Jan Kassar Brinkaw, tajjeb. U issa ngħaddu għal paġna oħra, l-paġna 26 għall-applikant numru 200. U għanna tinċemplu li Giuseppe Kakija Camilleri mtliet l-iskola ta' St. Francis, ma nafx hekk ir-reġija u s-sattina li naraw l-applikazzjonijiet. Yes, ta' St. Augustine. Yes, Signora Kakija Camilleri. L-għodwa ekku, senna, all right, il-reġija, kif tajdu li, all right, mela ta' Signora Kakija. St. Augustine, thank you, Signora. St. Augustine. Jekk il-reġija tuħu paċenzja u terġattella min huma l-applikanti li għażlu St. Francis imsida, veru ma kienux ħafna, u għanna l-Muscat Luka u l-Kassar Brinkaw Jan. Tajjeb, dawn huma żewġ applikanti li għażlu din l-iskola ta' St. Francis imsida. U issa ngħaddu għal 201 għall-applikant 201 Daniel Vassallo Gauci. Tinċemplu propju l-mamma tiegħu f'dan il-ħin sabiex naraw x'inhija l-għażla tagħha jew tagħhom insomma. Kont nagħmel daqsxejn reżumet għal passi li jmiss kif għadna qabel wara li ntemmu dina s-sessjoni
Għada, saħda ntellaw fuq il-website il-riżultat tal-għażliet tagħkom bl-isem u l-kunjom ta' kull tifel u l-għażla li jintom għamiltu, anka il-reġistrazzjoni ta' dan mela s-Sinjura Vassallo l-għodwa tajba. No choice, grazzi Sinjura, grazzi. Mela, dik kienet no choice, għal-nomamnet lebda għazler, il-mamma ta' Daniel Vassallo Gawċi, u issa ngħaddu għall-applikazzjoni oħra ta' Kaj Zara. Mela sada ntellaw din il-lista bl-ismijiet u bl-iskola li kull wieħed ikun għażel, anka tkunu tistgħu terġgħu taraw għal min jixtieq u għandu l-paċe. Yes, Signora Zara, l-għodwa tajba. Good afternoon. Għal Kaj, x'inhi l-għażla tiegħek, Signora? Saint Augustine, grazzi Signora, grazzi. Grazzi napprezzaw. Għanna l-oħra wkoll mixin u se ngħaddu għal 203 tielet applikazzjoni. Is-Sinjura l-għodwa wara f'sinar it-tajjeb. Hello? Yeah. Tajjeb, Sinjura, grazzi ta'. Grazzi, Saint Augustine għal Lucas Camilleri. U ngħaddu issa għal Luca Abela. Il-204 fil-riżultat tal-polza. Yes, is-Sinjura Abela l-għod wara f'sinar it-tajjeb. Santu Wistin, grazzi Sinjura, grazzi. Mela, ntellaw il-filmat ta' dina sessjoni li aħna għadna minna ma'kom. Yes, Sinjura Kakija, wara f'sinar it-tajjeb. Hello, wara f'sinar it-tajjeb. Yes, għal-ġek. Santu Ustin, grazzi Sinjura, grazzi napprezza. Mela Sinjura għazlet Santu Ustin għal-tifel tagħha Ġek Kakija u r-reġija għart li anka l-iskola ta' Santu Ustin, il-kulleġġ ta' Santu Ustin, imtela wkoll. Naraw min kienu l-applikanti ta' dina l-iskola. Għandna l-Soler Noah, Jake Portelli, Norlin Zara, Jack Bonnici, Luca Bartolo, Luca Din Farrugia, Michele Farrugia, Nikolaj Aquilina, Mark Zammit, Alessandro Bonnici, Ayrton Calleja, Ethan George Gatt, Jan Attart, Jacob Borch, Francesco Piscopo, Hayes Gatt, Liam Mikallef, Gianluca Orsini, Alex Mazzacano D'Amato, Kyle Kurmi, Benjamin Grek, Jake Manjon, Drew Delmar, Mattias Dingli Bruno, Noah Farrugia, Zek Azzopardi, Zek Camilleri, Michele Schembri, Zek Abela, Benjamin Agius, Noah Borch, Luca Olivari, Liam Kassar, Giuseppe Kakija Camilleri, Kai Zara, Lucas Camilleri, Luca Abela, Jack Kakija. Dawk kienu l-applikanti li kellna għal Santu Ustin u inkomplu issa bil-blażla tal-206 ta' dak li għedin fil-206 u issa ngħaddu għal Andrew James Saliba din inċemplu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. St. Francis Cospicua, grazzi Sinjura, grazzi u auguri. St. Francis Cospicua għal Andrew James Saliba u issa tinsejħu l-mama ta' Nial John Galia. Sewa, bil-applikazzjoni 208 fil-rank order. Yes, wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura. Hello. Għal-Nial, St. Benils, grazzi Signora, grazzi, bye-bye.
U hekk imlejna paġna oħra 26 u wasalna propju fl-aħħar paġna misnessa il-209. Mela wara li Yes, Signora Abela Baldacchino, għal-art, l-għar senar it-tajjeb. Saint Benils. Grazzi, Signora, grazzi u auguri. Mela, Signora għazlet Saint Benils għal-arter Abela Baldacchino u it-jajdu li kol Saint Benils imtliet naraw minn kienu l-istudenti li għazlu dina l-iskola u nibdew billi narawhom ftit flimkien għandna lil Ethan Merċiqa, Sebastian Johnson, Luke Zara, Tim Eric Hilsenitz, Ethan Aquilina, Jamie Gatt, Tom Verdut, Xander Schwalbe, Luca Mifsud Friggiri, Iason Wu, Solberg Galia, Julian Papagiorgopoulo, Thomas Peter Vella, Colin Grima, Ben Buttigieg, Noah Iran Labela, Ethan Edith Abela, Benjamin Vella, Thierry Wamfeng Combeleron Edgar Kaishwan, Jack Abela, Luca Kakia, Diego Dalli, Adam Allul, Benjamin Carsjoe, Benjamin Ajus, Timothy Plumpton, Ben Corney, Zach Drago, Michele Bonavia Montfort, Leo Pac, Arthur Tanti, Alexander Tanti, Tim Bartolo Lautier, Jack Zammit, Jake Spiteri, Giuseppe Formosa, Marcus Farrugia, Kane Saliba, Liam Pac, Luca James Farrugia, Zain Calleja, Feliciano Mangion, Tim Bonnici, Jan Kassar, Nial John Galia u Arthur Abela Baldacchino. Dawk huma t-tfal li l-ġenituri tagħhom għażlu li mis-sena d-dieħla minn Settembru li ġej jibdew jattendu Saint Benils ġewwa Taslima. Inkomplu issa bl-applikazzjoni li jmiss. Yes, Lord, wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura. Hello? Hello, għal Oliver? No choice, grazzi ta' Sinjura, grazzi napprezza. Mela m'għamlet l-ebda għażla Sinjura u naddu għal 211 għal Luigi Falzon. Tajjeb għal Luigi Falzon. U wasalna propju fl-aħħar applikazzjonijiet. Infakkar li din il-proċess ta' reġistrazzjoni jkompli billi issa nikbatulkom email tuna ftit taċ-ċans għaliex infakkarkom ukoll nhar il-ġimgħa. Yes, Lord, warf sinar it-tajjeb, sir. Luigi mela? Saint Francis Cospicua. Okay, sir, thank you. Mela, Signora Camilleri, wara l-ofsinar it-tajjeb, għal Stavros, Saint Francis Cospicua. Nirringrazzjak, Signora. U issa ngħaddu għal Frendo, għal ġenituri ta' Dale Frendo. Naraw xa tkun l-għażla tagħhom. Mela, f'daw il-ġranet li ġejjin għad nibatulkom email sabiex intom tikkonfermaw l-għażla tagħkom bil-miktub, aħna nibatulkom diġà l-informazzjoni, tkunu tistgħu tħallsu l-għaż ta' reġistrazzjoni, tkunu tistgħu tagħmlu tikkonfermaw ukoll il-kollaborazzjoni tagħkom mal-iskola u min jixtieq ikun jista' anke jimla l-formola d-dettalji llum il-formola hija online jew anke fl-email stess li nibatulkom hemm żewġ metodi kif tistgħu tweġbuna jew billi hemm il-link u titilgħu online u timlew id-dettalji online jew billi twieġbu għall-email fil-parti t'isfel u tibatuwilna lura tajjeb u hekk nikkonkludu dan il-proċess ta' reġistrazzjoni.
Fakkar li matul is-sajf yes, wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura, għal all right, Sinjura, grazzi. Mela Sinjura għaltinna li ħatpoġġieħ fuq waiting list u għalhekk mażlet l-ebda skola tajjeb. Nirringrazzjawha tal-li wieġbet ukoll it-telefonata tagħna u issa ngħaddu għall-applikazzjoni li jmiss wasalna fl-aħħar 3 applikazzjonijiet. Yes, is-Sinjura Falzon wara f'sinar it-tajjeb. St. Francis Cospicua. All right, nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi, mela għandna St. Francis Cospicua. U ngħaddu għall-aħħar żewġ applikanti li għandna il-Camilleri Vidolic. Yes, l wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura. Grazzi. Għal Nicolas St. Francis Cospicua, grazzi, Sinjura. All right, mela wasalna fl-aħħar applikazzjoni li għandna ta' Noa Degwara wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. No choice. All right, Sinjura, grazzi. Mela ma għamlet l-ebda għażla ta' skola, Sinjura, għal Noa Degwara. U hekk konkludejna il-216 l-applikazzjoni li kellna għal dolodu. Il-ħin bħalissa huwa kważi l-sija neqes 10, kull ma neqes 12 minuta anzi, biex nkunu iktar preċiżi, u hawnhekk nikkonkludu din is-sessjoni tagħna ġiġi għattilkom kif sa niproċedu wara dina is-sessjoni u li ħajkolkom u dak li kun jista' jiċċekkja l-affarijiet fuq il-website fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fil-website knisja.mt tajjeb u tkunu tistgħu taraw ir-riżultat ta' din is-sessjoni li għamilna flimkien. Nirringrazzjakom il-kol tal-kollaborazzjoni tagħkom, tal-partiċipazzjoni fil-laqgħa li għamilna l-bieraħ, tal-lun għattu segwu t-trasmissjoni u anka tistennew it-telefonati li għamiltilkom. Nirringrazzja wkoll il-kollaboraturi kollha li kelli miegħi hawnhekk dina biċċa xogħol li titlob l-għajnuna ta' ħafna nies. Ġa semmejtilkom ma' ġenbi għandna n-notar li segwit il-proċess kollu, ċertifikatu kollu kemm jien nirringrazzjata li naqdet magħna. Fuq in-naħa l-oħra għandna fuq il-mejda l-oħra għandna l-Miss Josette Hammenborn li tikkopja l-ismijiet ta' tfal fuq l-lista ta' skola tajjeb biex imbagħad dawn l-ismijiet ukoll jiġu rreġistrati minn Miss Amelia Kalleja fuq id-database tagħna. U wara jgħadhom kif ġew il-sinjuri li bil-paċenzja kollha ilhom mid-disa naħseb kwart prattikament jagħmlu t-telefonati tajjeb. Huma n-nies li kellmukom fuq it-telefon u nixtieq nlaqgħakom magħhom għandna l-ewwel il-Father Mark Ellul li huwa il-headmaster tas-seminarju li llum ukoll daħħalna tfal tiegħu u waħda mill-iskejjel popolari tagħna naħseb issa tibdew dawk li għażlu din l-iskola jkunu jistgħu jiltaqgħu miegħu, nirringrazzjawh tal-support li huwa jagħtina u l-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja kollha tajjeb għaliex aħna naħdmu biftehim u b'kollaborazzjoni sħiħa. Speċjalment f'din iż-żmien tal-pandemija, ħafna drabi l-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja u n-nies tas-segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija iltqajna ħafna drabi anka darba fil-ġimgħa, minn ġimgħa l-oħra. Dal-aħħar qed niltaqgħu kull ġimgħatejn, imma ħafna drabi anka iltqajna minn ġimgħa għall-oħra u naħdmu ħafna flimkien. Nirringrazzja lilu u lill-kapijiet kollha tal-kollaborazzjoni flimkien. Mbagħad għandna lill-Miss Annalise Vella li kienet qiegħda twieġeb iċċemplilkom illum u twieġeb id-domandi tagħkom u min jaf kemm il-darba wkoll wieġbet it-telefonati tagħkom mill-uffiċċju anka l-emails tagħkom. Grazzi Annalise. Mbagħad għandna l-Miss Cynthia Kassa li tmexxi l-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja, tieħu paċenzja bija u tfakkarni f'dak kollu li għandna nagħmlu u tieħu ħsieb ta' kollox. Rridu napprezzaw li huwa biċċa xogħol li hemm ħafna dettall tajjeb, ħafna dettall u preċiżjoni f'dan ix-xogħol għaliex kif intom tafu aħna nifhmu li intom ħadd ma jrid jinqabeż, kulħadd irid jara li
jiġi irrispettat u li kollox jimxi sew. Għalhekk irdu noqogħdu attenti għal kull isem u għal kull riżultat li nagħmlu. Nirringrazzja tal-ħidma u d-dedikazzjoni kbira tagħha u tal-kollegi tagħha li jaħdmu f'dan l-uffiċċju. U għandna xi ħadd li mhuwiex magħna hawnhekk minix narah għandna wkoll is-Sur Marjan Teqabel, nirringrazzjah ukoll huwa wieħed mill-nies li jaħdem fl-uffiċċju għadħul fl-iskel tal-Knisja li bħal kollegi l-oħrajn illum kienet iċemplilkom kienet qabbadkom miegħi fuq permezz tat-telefon u anke min jaf kemm wieġeb emails u anke telefonati tagħkom. Grazzi l-Marjan Teqabel, nirringrazzja wkoll in-nies ta' Wi Media tal-servizz li huma jagħtuna minn dan l-istudio minn sena l-oħra. Nirringrazzja wkoll il-nies tal-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni ġewwa l-Kurja tas-sapport tagħhom u ta' nies oħra li jaħdmu l-Kurja tal-għajnuna li jagħtuna u anke nies oħra fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija tal-sapport tagħhom. Nirringrazzjakom tal-kollaborazzjoni tagħkom, nawguralkom edukazzjoni mill-aħjar għal uliedkom u nawguralkom il-ġurnata t-tajba.